tgħidli x'inhu l-aħjar. M'hemmx x'inhu l-aħjar, kull koppja trid issib x'inhu l-aħjar għalija. I don't adhere din il-fissazzjoni li qisu għandna xi ħaġa speċjali iktar minn ħaddieħor għaliex delineati minn dil-gżira. Ġili kontemplajt x'jista' jwassal biex ikun hemm inqas adulterju? Jikkomunikaw aħjar, propju għaliex iż-żwieġ mhuwa xejn fantażija. Jekk se nidħlu għalih qisna diħlina l-fairy tale, se nieħdu daqqa kbira. Ma tantx nitkellem ma' sħabi fuq iż-żwieġ tagħhom u hekk. Naħseb nex ħabib tajjeb jista' jkun. Mela tlaqna. Mela, merħba l-episodju tal-podcast. Illum il-podcast ħajkun ma' Deborah Xkembri, magħha għandi l-intenzjoni li nesplora l-filosofija, it-twemminijiet varji ta' Deborah biex nifhem xi motiva l-affarijiet li mbagħad tagħmel fil-ħajja. Nitkellmu allura dwar ir-reliġjon, dwar twemmin politiku tagħha, dwar jekk iż-żwieġ importanti fl-aħħar mill-aħħar minkejja li ovvjament li nafu li Deborah kienet strumentali biex jidħol id-divorzju fil-pajjiż. Qabel ma nibda nirringrazzja lil Browns li SS il-ħbib tagħna tal-Maple, l-Alberta, il-Garmin u wellbees.mt 9986642 ovvjament, skużani. U għan-numru ta' Derek Meets, nixtieq nirringrazzja u nselli minn hawnhekk il-bib tagħna tal-Business Labs minn fejn aħna noperaw u grazzi wkoll il-bib tagħna tal-Grotto Tavern. Jekk tixtiequ li tgħinuna biex aħna nkun nistgħu nkomplu nagħmlu dan ix-xogħol li aħna qed nagħmlu flimkien b'ħafna entużjażmu b'ħafna impenn u li aħna kommessi li nagħmluh bl-aqwa mod li nistgħu patreon.com/ġomali anke biex tkunu hawnhekk ħdejna tkunu parti mill-avvenimenti varji li nagħmlu. Insomma, issieħbu patreon.com/ġomali naħseb ġarta għatta darbtej u hija fuq tliet borma patreon.com/ġomali ara tlaqna issa jien u Deborah Xkembri. Għamilt retta s-salib inti? Le. Menti kattolika? Iva. News to me, għax ovvjament għan nitkellmu l-lum fuq il-kampanja ta' divorzju, fil-fatt kon ħajbda biha. Però l-ewwel qabel ma bdejna bdejt tgħidli li inti ġieli tinsa torqod. Fis-sens jien naħdem naqra ħnijiet strambi fis-sens naħdem ħnijiet twal. Sleeping patterns tiegħi huma qosra ħafna. Jiena norqod fis-satej u nofs ta' filgħodu kważi kuljum. U fis-sitta. So ma tantx hemm ħin. U ġieli nkun qed naħdem fuq xi ħaġa importanti jew xi ħaġa li tgħod ħafna ħin u qiegħda l-uffiċċju li jien għandi l-uffiċċju mad-dar, allura nibqa' għaddejja u għaddejja. Imma mbagħad tieħu Lemma nieħux nasa wara l-offsinar terġa' tgħaddi l-ġurnata kollha, mbagħad nerġa' norqos fis-satej u nofs. U l-għajja kif tidħol fiha? Le, l-anelibba fil-għodu le, ma nkunx għajjena, però jekk nagħmilha di mbagħad ma nkunx nista' nagħmilha on a second day running, ġifieri darba. Darba li tinsa tagħmilha, imma inti frekwentament ġieli torqod 4 sigħat kuljum qed tgħid. Le mhux frekwentament kuljum, ġifieri this is my life. Mis-satej u nofs tas-sitta. U di tendenza ġdida f'ħajtek jew tipprevali sa minn dejjem? Illi jekk minn kont l-università, għax kont nintefa' nistudja u ninsa li ġifieri għaddej il-ħin u nibqa' nistudja sa kmieni. U bqajt għaddejja biha di. U qatt ma bdilta. Hija pjuttost impressjonanti għax ovvjament għandek ix-xogħol tiegħek jimpenjak ħafna mentalment. Imma naħdem l-aħjar bil-lejl. Nista' nimmaġin bla interruzzjonijiet. Mingħajr telefon, mingħajr affarijiet jiblipjaw, mingħajr xi ħadd ma jgħajjat li mingħajr xi ħadd iridni. So jekk nibda naħdem xi ħaġa flaxija u tkun vera importanti, dak il-ħin l-argumenti jibdew ħirġin perfetti jekk ikolli nikteb rikors u nikdbu dak il-ħin bellezza. Ġifieri dak. Minn dejjem kellek dil-ħakma tal-argument inti? Dejjem hekk qaluli, għax anke meta kont żgħira, kienu jgħiduli inti jew xi avukat ħatilħaq għax dejjem argumentattiva imma b'mod loġiku. Ġifieri jekk hemm xi ħaġa illi taffaxxinani hija loġika fl-argument li inti tagħmel argument li jagħmel sens li għall-inqas hekk nipprova u għandi don fil-karriera tiegħi huwa don illi ninnota
Meta xi ħadd ma jkunx qed jagħmel argument loġiku u allura diktejn f'xogħol ħafna. Hija xi ħaġa li studjajt? Ifhem filosofija u loġika u affarijiet hekk studjajthom, ġifieri tinduna meta xi ħadd ikun qed jagħmel argument fil-filosofija tgħidlu fallaċi, ġifieri ħażin. Imma mhux biss isa automatika snax fatta, ġifieri jien anke nkun qed nara kuntratt li żbalji jibdew jaqbżu minnu, ġifieri xi kultant ikun raħ xi ħadd qas ikollu. U jien malli narah nibda għaddejja żbalji nibda nara xi ħaġa tipo fil-futur di jista' jkollok problema, allura anything which is a mistake, xi ħaġa li tkun żball jew mhix qiegħda tajba, mhix loġika, ma tagħmilx sens, dawk l-affarijiet jaqbżu għalija minn ġol karta. L-ewwel darba li l-pubbliku sar jaf bik bħala xi ħadd li qed jargumenta u li kapaċi jwassal messaġġ kien fil-kampanja tad-divorzju. Ekku. Għalfej speċa ħassejt li kellek tkun parteċipi f'din il-bidla fundamentali fil-kultura tagħna. Ara, li jiena parteċipajt fl-ewwel programm dwar id-divorzju li minnu spiċċajt nagħmel il-kampanja tad-divorzju ma kienitx xelta tiegħi, ġifier ma staqsejtx għalih. Kienu staqsewni biex inkun fuq programm u spiċċajt nieħu sehem fi programm li intoġob u allura isni mhux jiena bdejta, però meċċ li għalija. ċemplu li għax kont avukat fil-avukat tal-familja. Relatively unknown dak iż-żmien, allura rridu ftit uġuħ ġodda ma tafx int tagħmel programm tat-television jew what have you. U speċi qalu lili. U jiena aċċettajt għax ma kelli l-ebda problema, qatt ma kont mort fuq television imma li ma kienx problema li nidher fuq television jew li nara li nifsi biex ngħidlek minn perspettiva ta' xi ħadd li qed isandu an audience għaliex fil-verità meta tkun avukat dejjem għandek audience anki l-qorti eċetera, so għalija ma kienx xi ħaġa problematika. U s-suġġett kien ħafna qrib ta' qalbi għaliex jien avukat tal-familja u konna naħdem għal snin twal bħala avukat tal-familja anke qabel ma bdejt l-affarijiet li għandhom xaqsmu mad-divorzju. U allura kont inħoss ħafna il-polz ta' dawk in-nies li għaddejjin minn separazzjoni, għaddejjin minn diffikultajiet u illi qegħdin jeħlu f'ħajjithom għaliex jistgħu jisseparaw imma mbagħad ma jistgħux jiżżewġu jekk iridu lil xi ħadd illi jħobbu. Allura qisu tilfu dak iċ-ċans f'ħajjithom darba bħalma ngħidu dejjem iż-żwieġ kaxxa magħluqa, issa jekk f'dik il-kaxxa li sibt ma kienx tajjeb u ma kienx tort tiegħek ġieli laqqas b'nemes ma jkun tort tiegħek, imminti kont dejjem qed tispiċċa dbagħat il-konsegwenzi għal omrok, mhix ċajta di, dbagħat il-konsegwenzi għal omrok. Jifieri u ma tistax tirkupra minnha, ma tistax terġa' tipprova. Jekk dejjem temmen fi żwieġ, għax min ma jemmenx fi żwieġ id-divorzju għalih. Però għalik inti żwieġ temmen fih, jiġifieri ħalaslu għal speċta x'inhi r-relazzjoni tiegħek ma' din l-istituzzjoni. Però qabel ma nasal semmek speċa nixtieq nifhem it-tieni kapitlu ta' din l-istorja. Mort fuq it-television, għamilt impressjoni tajba mill-li nista' nifhem. Il-programm kien Xarabank. Iva. Kien programm li ovvjament kien l-iktar programm segwit f'Malta, ġifieri dak iż-żmien jekk tagħmel ħoss fuq Xarabank. Bażikament U kien l-ewwel programm ta' sensiela f'Oktober kien ħajbda sensiela ġdida allura kienet, iħajpjata li dan huwa l-ewwel programm ta' sensiela u qed jiddiskuti xi ħaġa daqshekk importanti. Kien l-ewwel darba li Xarabank kienet jiddiskuti d-divorzju? Naħseb li iva. Fuq hekk m'iniex 100% ċerta, ma jidher li iva. X'sena kienet di? 2010. 2010. U mbagħad minn hemmhekk f'dak il-punt x'ġara minn hemm? Minn hemmhekk imbagħad fuq il-panel kien hemm Jeffrey Policino, Orlando Evarist Bartolo illi kienu qegħdin jipproponu liġi fil-Parlament u kont qed jgħawni biex inkun parti mill-moviment illi huma xtaqu li jagħmlu favur id-divorzju. Kellmuni u qalu li jixtiequ li attwalment inkun chairperson ta' dan il-moviment. Kont l-uniku avukat mit-tim kollu u ġobhom il-programm u kif ittek li jgħid l-argumenti fil-programm.
spiċċajt namel din il-kampanja li hija kampanja li kienet għal qalbi ħafna għaliex ħsibt u emmint illi stajt namel ħafna ġid biha. Bħala avukat jiena l-intenzjoni tiegħi dejjem tkun illi min għandi qudiemi ngħinu biex ikollu ħajtu aħjar. Sewa. U l-fatt li da stajt nagħmlu on a larger scale għalija kienet xi ħaġa importanti. Ġifieri tkun temmen illi kien hemm bżonn ta' din il-bidla biex il-ħajjiet tan-nies b'mod miżurabbli jkunu immiljorati. Ċertament, ċertament. U bdiet il-kampanja insomma. Iva. U l-kampanja bdiet bittir li tisforza referendum. Oriġinarjament inti tibda u tibda titkellem u tara kif l-aħjar tittekilja din is-sitwazzjoni biex iġġib ir-riżultati li tixtieq. Issa biex inġibu riżultati li xtaqna nġibu, kien hemm bżonn ta' xi ħaġa sostanzjali fil-pajjiż illi tagħti biex ngħidlek serħan il-moħħ lill-leġislatur illi l-poplu jrida di għax kienet xi ħaġa kbira. Mhux hekk? Bażikament minn barra l-Filippini u l-Vatikan konna l-uniku pajjiż fid-dinja mingħajr divorzju. U allura referendum huwa mezz kif inti tħoss il-polz tal-poplu mhux issa bħala parti minn kampanja elettorali li jista' jkollok miljun oġġett fiha u xi ħaġa tintilef u allura ma tkunx 100% ċert in-nies iridux di, jista' jkun ivvutaw fuq ħafna affarijiet. Ir-referendum huwa speċifiku. U allura ħassejna li referendum jista' jkun tajjeb ħafna f'dan ir-rigward. Ovvjament kellek Prim Ministru li ma xtaqux id-divorzju. Żgur kellna Prim Ministru u Partit Nazzjonalista li ma xtaqx id-divorzju għaliex ovvjament huwa iktar konservattiv u ħass li din tiklexxa. Imma ħassu wkoll kien jemmen il-poplu ma kienx lest għalih. Ma kienx lest għad-divorzju? Ma kienx lest għad-divorzju. Jiena konna men bil-kontra. X'kien ir-raġunar tiegħu? Kif kien jasal għal dik il-konklużjoni? Naħseb in all fairness at some point kienu anki saru polls u allura realizzaw li xintieħu poll m'hemmx maġġoranza. Però fil-waqt li il-Prim Ministru kien jaħseb illi m'hemmx maġġoranza għaliex in-nies verament jafu x'inhu jafu x'tista' iwassal liġi tad-divorzju li jkollok u legalment x'riperkussjonijiet hemm u allura qed jagħmlu għażla informata meta jgħidulek le, jiena kont nemmen bil-kontra, jiena kont nemmen li n-nies qed jgħidu le għax mhux informati. In-nies qed jgħidu le mhux għax ma jridux, imma għax ma jafux l-implikazzjonijiet, jew għax qed ibeżagħhom xi ħadd, jew għax mhumiex ċerti u allura they are on the side of caution, u allura jiena ħassejt li jekk lin-nies ngħidulhom xi tfisser, ngħidulhom x'riperkussjonijiet hemm, ngħidulhom xi tfisser li ma jkollokx, li nibqgħu mingħajra. Allura mbagħad in-nies tibdel il-fema u hekk għamlet. Qed isem il-biżgħat spiex tal-anzjetajiet tan-nies illi spiex ta' m'għadax ħadd biddel. Għajr il-kwistjoni reliġjuża li l-Knisja Kattolika hija speċa kontra d-dottrina tagħha dil-ħaġa. Kien hemm xi perturbazzjonijiet oħrajn li kienu jsemmulkom min-nies? Inti għandek minnu Kattoliku, eċetera, mill-background Kattoliku, imma il-familja għaw Malta hija familja illi aħna nħossu illi għandha tkun familja soda, nħossu illi għal-pern tas-soċjetà l-familja and rightly so. Allura kien hemm min jgħid id-divorzju se inaqqas mill-valur tal-familja li qisek u inti tiżżewweġ u jkollok familja qisu ħanġibuha fix-xejn jekk hemm id-divorzju. Fil-verità jiena ma kontx nemmina din il-ħaġa għaliex is-separazzjoni hi dik l-istituzzjoni legali illi twaqqaf il-familja milli tkun flimkien u s-separazzjoni diġà kienet legali. X'di ma kienitx xi ħaġa li konna ħanħolqu aħna. Mela x'kien se jkollha differenti d-divorzju mis-separazzjoni. Id-divorzju kienet qed tirrikonoxxi illi n-nies issa m'għadhomx flimkien, illi l-familja ma tistax tkompli tkun taħt l-istess saqaf, illi dan iż-żwieġ fil-fatt spiċċa u qed tirrikonoxxi dak il-fatt legalment. U allura fil-waqt illi separazzjoni xi ħaġa li n-nies ma kinux jafu,
Nies ma kienux jirrealizzaw li meta tissepara għadek miż-żewweġ. Meta tissepara inti tkun għadek miż-żewweġ. U n-nies di ma kienux jafuha. In-nies kienu jirreferu għal xi ħadd li separaw minn miegħu bħala l-eks raġel tiegħi. Skużi, mhux l-eks raġel tiegħek jekk int separat, ir-raġel tiegħek jekk int separat għax għadek miż-żewweġ. Ma din ma kienux jirrealizzaw għan-nies. U l-implikazzjonijiet għajr li inti ma tistax tmur tiżżewġ il-ħadd ieħor. Meta kont tkun biss separat. X'kienu fuq il-ħajjiet tan-nies? Li inti pereżempju waħda mill-iktar affarijiet li jiena nħossu huma importanti li peress li inti ma stajtx tiżżewweġ il-ħadd ieħor, però r-relazzjonijiet umani baqgħu għaddejjin, jiġifieri kienu imorru jiffurmaw relazzjonijiet ma' ħadd ieħor u minn dawk ir-relazzjonijiet kienu kemm it-tfal. Jiġifieri riperkussjoni tal-fatt li inti qed ikollok tfal mhux f'setting ta' żwieġ huma tfal barra żwieġ. It-tfal barra żwieġ hemm ukoll taf inti daqsxejn tabu, daqsxejn mhux eżattament qisek qed tgħid inti okej tifel fi żwieġ bħala ħadd ieħor. Li mhijiex xi ħaġa sabiħa li jkollok. L-istigma ta' L-istigma iktar milli tabu għax qed ngħid tabus. L-istigma as such. Bela, eventwalment irnexxielkom tipperswadu insomma l-Prim Ministru biex jaċċettaħ da referendum. Iva. Xaġa li seta ma jaċċettax u speċjalment seta jilqa' dik Prerogattiva tiegħu. Eżatt. Għalfejn taħseb illi eventwalment ikkonċeda li tieħ. Speċa naf li qed tgħidli u kien jaħseb illi kienet se tgħaddi tiegħu jew Ħaseb laħirpu. ħaseb li ħajjirpu. Imma seta qatt ma jidħol fil-ground speċa biex jilab, ma kellux għalfejn ikkonċedilkom. Politikament huwa iktar f'saħħtu il-Prim Ministru jekk jidħol fil-ground jilab u jirbaħ. Sewa. Milli jekk ma jidħolx fil-ground xi ħadd qed jgħidlu inti qed ma tridx tidħol fil-ground għax ħadd titlef u jibqa' jħalli d-dubju f'għajnejn in-nies illi jekk jidħol fil-ground ħajitlef. Allura politikament kienet tagħmel sens illi jekk hu jemmen illi se jirbaħ iħallik tagħmlu. Eventualment, insomma, seħ kif qed ngħidu, insomma, bdiet il-kampanja, inti sirt l-iktar persuna prominenti minnaħa tal-IVA, naqblu. X'kienu l-iżbalji ta' dawk li kienu qed jopponu? Naħseb l-iżbalji l-ewwel nett min kienet jopponi? Kienet qed topponi l-Knisja, ovvja, u kienet jopponi l-Gvern. Li naħseb it-tnejn jagħmlu set ta' żbalji differenti. Sewa. Naħseb illi il-Knisja għalkemm jiena nifhem il-punt illi il-Knisja ma tista' tkun qatt favur id-divorzju. Però hawnhekk qed nitkellmu fuq divorzju fl-istat. So il-Knisja setat liberalment qalet isma' aħna bħala Knisja ma naqblux. Id-divorzju mhuwiex xi ħaġa li l-Kattoliku għandu jkun favur tiegħu, però aħna tolleranti anki għal reliġjonijiet oħra, anki għal sitwazzjonijiet ta' nies li forsi jemmnu affarijiet oħra, u allura l-eżitu jkun x'ikun il-Kattoliku m'għandux jiddivorzja. Fil-fema tiegħi dak kellu jkun l-argument tal-Knisja. Imma l-Knisja ma qalitx hekk. Il-Knisja qalet id-divorzju m'għandux jidħol, m'għandu jidħol għal ħadd. Għamlet kampanja voċiferuża kontra u anki attakkat personalment u n-nies dik ma ridu b'xejn, ġifieri l-attakk personali tal-Knisja kien xi ħaġa li n-nies ma ridetx taċċetta u and rightly so. Kienet f'paniku naqra l-Knisja? Il-Knisja minn kif aġixxiet tidher li kienet f'paniku. X'kienet jimmotivat taħseb dak il-paniku? Dak il-paniku l-ewwel nett, meta inti għandek id-dinja kollha li fiha hemm id-divorzju. U allura inti tgħid this is the next thing. Ġifieri il-wave hija lejn hekk, lejn il-iva għal divorzju, u allura nifhem li seta' jkun hemm dak il-biża' illi da referendum se jintilef mill-Knisja. Però il-Knisja kienet temmen ukoll illi qatt għandha ħafna poter iktar milli fil-fatt kellha. Ġifieri il-Knisja kienet għadha temmen illi jekk inti l-segwaċi tiegħek tgħidilhom oġġett,
irrispettivament min jekk jagħmilx sens jew le, kienu se jappoġġawk irrispettiv. Ġieli konsidrajt li kienet il-kontra? Illi kienu qed jaħsbu li jew kienu jafu illi diġà tilfuh din is-seta li Malta rrid issir iktar sekulari, kienet diġà tinħass. U speċta li t-telfa tar-referendum kien se tissottolinja darba l dejjem is-sekularizmu ta' pajjiż. Għandek punt raġun fis-sens li Malta kienet qed issir iktar sekulari u kienet tinħass li qed issir iktar sekulari, però aħna bħala Maltin għatanna ħafna valuri li huma sodi illi jista' jkun li ma jkunux daqshekk sodi f'postijiet li huma iktar sekulari. U allura l-Knisja was banking on it illi aħna nibqgħu nżommu sodi fuq ċertu affarijiet. Jiena nemmen li għax il-Knisja temmen li għax ħaġa ħażina ta' ġifieri għalija. Mhix qed inlum il-Knisja li kontra d-divorzju. Hemm żewġ argumenti speċa tisiru għaw teoloġiku u l-politiku. Eżatt, ġifieri b'mod teoloġiku, reliġjuż, eċetera, jiena bl-ebda mod ma provajt ninfluwenza l-Knisja Kattolika eżif biex tibdel il-pożizzjoni tagħha dwar id-divorzju. Imma ma naħsibx li huwa ġust illi l-Knisja, anki Knisja li suppost hija Knisja tolleranti. Jiena l-Knisja li nemmen fiha, reliġjon li nemmen fiha, reliġjon tolleranti lejn reliġjonijiet oħra, lej ħajjat in-nies, lej dak li jiddeċidi persuna, nista' ma naqbilx miegħek, nista' anki b'mod kattoliku reliġjuż ngħid jiena ma naqbilx miegħek, ma jfissirx li jiena neċessarjament irrid ngħidlek inti żgur ma jridx ikollok dritt ċivili ta' qed ngħidu, dritt ċivili, dritt tal-istat illi inti l-oġġett tagħmlu. Jiġifieri naħseb iż-żewġ affarijiet weren't kept separate when they should have. U il-gvern li żball li jagħmel, għax il-Knisja nifhimha li tkun Kattolika l-Knisja, imma li l-gvern tal-ġurnata jagħmel l-argument reliġjuż qisu argument tal-istat, qisu ma jeżistix ħadd ieħor li inti trid tipproteġuh ukoll fl-istat imma l-Kattoliku biss, dak naħseb kien l-iżball tal-istat. X'taħseb li fisser għal-pajjiż dan il-referendum fl-istorja tagħna? L-ewwel nett fisser illi nfetħu l-bibien beraħ għal drittijiet ċivili kollha li ġew waraħ. Żgur m'għandi l-ebda dubju f'moħħi illi ma kienx ikollna jinnaf pereżempju żwieġ bejnet persuni gays, l-adozzjoni tal-gays, il-liġijiet ta' transgender li huma ħafna iktar jagħmlu sens minn dawk li ta' parsi kien hemm qabel, għax kienu tal-atta parsi. X'kien hemm tal-atta parsi? Tal-atta parsi, u pereżempju inti għandek persuna li kienet transgender li bidlulek l-ID card, is-sess tiegħek inbidel, is-sess ikun hemm fuq l-ID card, is-sess tiegħek inbidel, imma mbagħad tmur tipprova tiżżewweġ bħala persuna fil-ġeneru li inti ġejt fih u jgħidulek le għax dik għall-ID card biss biex ma tistħix meta antik l-ID card jien naf u tmur tagħmel il-liċenzja u xi ħaġa, ma tistax tiżżewweġ. Jiġifieri jekk inti fuq l-ID card tiegħek qiegħed mara imma twilet raġel, ma tistax tiżżewweġ raġel. Le, dik l-ID card tajnielek biss għall-ID card għaddera, dawk mhux drittijiet, dawk dak fil-wieċ. U taħseb li kienet ġejja wkoll mill-rubija tal-PN mal-Knisja Kattolika speċna. Dak kollha huma affarijiet fundamentalment reliġjużi. Jiena naħseb li l-rubija bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Knisja hija ultra evidenti u ultra normali. Għaliex? Għax il-Partit Nazzjonalista huwa demokristjan. Ġifieri huwa demokristjan, ġifieri hemm ċertu ideal ta' Kristjaneżmu eċetera li jrid they have to adhere to it. Li naħseb li qed tikkrea lill-Partit Nazzjonalista problemi kbar. Biex ġenerazzjonali naħseb jiena. Iva. Xejn naħseb li ħafna mit-tfal ta' jgħidu familji tradizjonalment nazzjonalisti huma pjuttost liberali minn nies li ltaqa' magħhom. Biex jħarsu lej
il-ġenituri tagħhom, il-ġenerazzjoni ta' qabilhom bħala xi ħaġa ftit arkajika. Allura spiex ta' kellu dan l-eżodu fl-aħħar mill-aħħar Iva. ta' ġenerazzjoni sieħa ta' nies. U onestament ma kif qatt jista' jirrekonċiljhom u ħajkun interessanti ħafna mill-lat politiku għal kif ħajnegozja l-eutanazja. Il-Partit Nazzjonalista ħajkun litmus test. Jiena nemmen ħafna, għal-qas moħħi jekk jgħidli. Illek inti partit demokristjan, għandek dual role, għandek ir-rwol kattoliku kristjan, imma għandek ir-rwol tad-demokrazija. Issa d-demokrazija hija the rule of the majority with respect to minorities. Dak li qed jinsa l-Partit Nazzjonalista, il-minorities. Jiġifieri f'dak li jagħmlek demokristjan, suppost inti tirrekonċilja wkoll id-drittijiet tal-minoranzi. Il-Partit Nazzjonalista kienu naħseb li għadu qed jagħmel iktar enfasi fuq il-parti li hija kattolika kristjana, ma mhux daqshekk fuq il-parti li tiffurma minnu u hija demokrazija. Però napprezzaw ukoll li speċa mhux somma faċli dihom. Le, mhix somma faċli. Għax għandek ħafna nies li huma ferventament kattoliċi fil-Partit Nazzjonalista. Mhix somma faċli, imma li ġiba ħażina għandha riperkussjonijiet fatali. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew inkella fuq iss.com.mt. Ħafna drabi spex ta' nibda nikkontempla il-ħafna fazzjonijiet fiż-żewġ partiti jeżistu fil-verità fazzjonijiet li għandhom li kollhom ħafna interessi differenti, kollhom ħafna għanijiet differenti u ħafna drabi anke jaslu li jkunu daqsxejn konfliġġenti ma' xulxin u jista' jkunu fatali kif qed għandi fl-aħħar mill-aħħar. L-ewwel semmejt li speċa istanzi il-Knisja kienet naqra qiebsa anke miegħek. Iva. Kienet naqra kritika dwarek personalment. Iva. Tista' tgħidli naqra iktar dwarek speċi x'ġara. Ifhem waqt il-kampanja tad-divorzju kien ikun hemm attakki diretti speċifikament lejja u lejn sħabi, imma lejja daqsxejn iktar għax kont qiegħda taf kif nippresjedi dan il-moviment. U pereżempju kien hemm f'punt minnhom fejn jiena aħna ngħidu jaqtawk mill-albo tal-avukati li jaħdmu fil-Knisja, jiġifieri. Qalu li isma' inti ma tistax tipprattika iktar fit-Tribunal Ekklesjastiku tal-Knisja. Bir-raġuni tkun? Issa, bir-raġuni tkun għax inti qed tmexxi kampanja favur id-divorzju u din mhijiex konsonanti ma' dak li aħna nemnu fih u allura inti you're out. Issa jiena lawreata biex naħdem propju fil-tribunali tal-Knisja, ġifiri hemm lawrea differenti, hemm diploma differenti biex inti taħdem fit-tribunali tal-Knisja, mhux biss li tkun avukat, mhux biżejjed, u jiena dik għandi, ġifiri jiena kont naħdem normali fit-tribunali tal-Knisja u niddefendi n-nies quddiem dak it-tribunal. U kienu qalu li isma' inti imwaqfa, tittieqaf, you can do this. Niftakar ovvjament jiena di maħattix tajjeb fis-sens illi tħodix jisni maħattix tajjeb għax jiena ħajjonqos li xogħol, mhux dik. Imma min irid li bħala avukat u jiena naf daqskemm jaf forsi min qed jisma'na illi id-dritt tal-avukat, id-dritt tal-għażla tal-avukat huwa dritt kostituzzjonalment san, huwa part of our constitution, dak ma setax ikollu l-avukat tal-għażla tiegħu xi ħadd li qiegħed quddiem il-Knisja. U allura kont inħoss li mhijiex xi ħaġa tajba. Il-fact checker tagħna tellana l-artiklu 2011 miktub minn Esther Laviera. Judicial Vicar banned Xkembri for well-known position in favor of divorce. And for spreading false doctrine on the indissolubility of marriage. Lilin ovvjament fatt li dak huwa żball politiku kbir. Taħseb li l-Knisja għandha dritt tiddeċiedi min jista' jkun avukat feħdana u min le? Iva għandha dritt tiddeċiedi.
hija prerogattiva tagħha min jaħdem fil-qrati tagħha. Sewa. Imma id-differenza kbira hi di. Il-Knisja għandha dritt tiddeċiedi sakemm ma tkunx qed tikkalpesta drittijiet li huma drittijiet fundamentali tal-bniedem. Għaliex? Għaliex id-dritt tal-għażla tal-avukat illi tixtieq inti huwa dritt fundamentali. U dan jorbot fej kienet tidħol il-Knisja għaliex Malta kella agreement ma' Santa Sede dak iż-żmien, illum inbidel ftit, kella agreement ma' Santa Sede illi sentenzi li toħroġi jiġu rikonoxxuti mill-Istat. Mela allura deċiżjoni tal-Knisja kienet ukoll deċiżjoni tal-Istat. U inti meta xi ħadd jieħu deċiżjoni legali tal-Istat irid jimxi mal-fundamental human rights. U allura peress li kien hemm dik l-overlap, inħoss li għalkemm il-Knisja b'kull dritt li kieku qed taħdem in its own rights mingħajr m'għandha dal-overlap, tista' tgħid li tista' taħdem, tista' ma taħdem, dik prerogattiva tiegħek huwa biex ngħidlek klabb kif iħobbu jgħidu u tiddeċidi min jaħdem għalija u min ma jaħdimx. Imma peress li kien hemm dil-overlap ma' deċiżjonijiet illi l-Istat ikun qed jieħu, fatti rikonoxximent kien hemm biss, allura dak li jkun kellu kull dritt illi id-drittijiet tiegħu fundamentali ma jinkisrux. U infatti l-istess ġurnata preċiża meta kien ċempilli l-Arċisqof għadni niftakar the day u kien qalli isma' di solvejnija tista' tiġi lura tista' taħdem. On the day jien kont se nitfa' kawża kostituzzjonali għaliex kelli klijenta li qalt li jekk mhux se tirrappreżentani inti jiena ma rridx avukat ieħor. Jiġifieri kien fetaħ annullament ir-raġel tagħha fit-Tribunal tal-Knisja u jriditni li jiena niddefendiha. U qalt li jekk mhux intħatt, qalt li ma jien għandi dritt, qalt li jekk inti tista' qalt li xiġifieri jgħiduli le. Għajna tal-unika mezz li nista' niddefendik jekk nagħmlu kawża kostituzzjonali li għandek dritt li tkun difiża minni bħala l-avukat tal-għażla tiegħek. U qalt li għamilha qalt li għax jiena hekk nemmen. Il-pushback legali tagħhom x'kien li speċa huma għandhom dottrina illi suppost inti qed topera fiħdana u inti ma taqbilx ma' din-dottrina? Il-Knisja għandha daw ir-regoli, pereżempju, jekk inti tkun tgħix ma' xi ħadd taħt li sessaqaf biex ngħidlek, tikkoabita ma' xi ħadd u ma tkunx miżżewweġ, ma tistax tipprattika fil-qrati tal-Knisja. Plain and simple. Ġifieri hija regola illi ituk biex probabbli tiffirma li għandi kun iffirmajna liha, illi jekk inti ma timxix ma' regoli tal-Knisja, inti ma tistax taħdem fit-Tribunal tal-Knisja. U inti kif tqisha di? Kif inqisha xi ġifieri? Tqisha l-ewwel nasib użajt il-kelma tikkalpesta fuq id-drittijiet fundamentali ta' min jixtieqek avukat? Sakemm il-Knisja qed tiddeċiedi u ma timpinġix fuq l-Istat, fuq id-deċiżjonijiet tal-Istat, għandha kull dritt u jiena ma nħossniex il-Knisja m'għandix tagħmilha, dik hija prerogattiva tagħha, mhix problema għalija. Inti l-ilment tiegħek jinbet mill-fatt li id-deċiżjoni tagħha għandhom riperkussjonijiet illi dak iż-żmien kellhom, issa liġi nbidlet. Għax imbagħad meta inbidel il-gvern u dil-ħaġa kienet tortani ħafna li kont iddiskutejta u kien sar agreement ma' Santa Sede li kien differenti. U ma ħallix is-sopravvent totali tal-Knisja fuq liġi tal-Istat. Biex in-nies jifhmu, il-xogħol ta' tribunal dak iż-żmien kien li annulla żwiġijiet. Mela, il-klim preċiżi mhux biex ingrid inkun finiki, imma tagħmel differenza huwa ġib dikjarazzjoni ta' nullità. Met inti tannulla xi ħaġa firri xi ħaġa kienet tajba u qed tannulla qed tneħħilha l-validità tagħha. Mentri dak li tik il-Knisja u dikjarazzjoni li żwieġ kien null mill-bidu. Mela dikjarazzjoni ta' nullità. U xi kategorizza żwieġ null mill-bidu? Hemm lista ta' affarijiet, pereżempju, jekk inti kien hemm xi affarijiet li nżammew misturin minnek u li kieku inti allura ma żewwiġt. Jekk inti pereżempju ma ridx ulied, allura għalik iż-żwieġ kont tajt
jiena irrid niżewġ imma ma rix tfal, żgur ma rix tfal, ġifieri qatajthom barra. Li inti tkun mill-bidu from the inception neħħejt l-idea li inti qed tiżewweġ persuna fil-Knisja dejjem, li inti qed tiżewweġ persuna għal dejjem, li inti tgħid le ta' xi nifettilli nixba nitlaq. Ġifieri jekk inti dik kienet l-intenzjoni oriġinali. Ma dik kif tippruva? Għax ikun hemm xhieda ġieli n-nies jitkellmu, inti kif taġixxi pereżempju jekk inti ġieli jkollna nies nistgħu nuru li kellhom relazzjoni ma' terzi persuni qabel iż-żwieġ li baqgħu għaddejjin wara żwieġ qisu xejn mhu xejn, ġifieri l-fatt li int suppost qiegħed ma' persuna waħda, hija ovvja li int ma kellekx dik l-intenzjoni jekk kellek xi ħadd qabel bqajt għaddej wara. L-adulterju wkoll kien waħda mill-affarijiet li speċa jista' wassal biex L-adulterju mhux neċessarjament għaliex jekk inti ma kellekx l-intenzjoni primarja waqt li qed tagħti l-kunsens illi inti jkollok persuna oħra imma jinnaf għaddew ċertu ammont ta' snin u inti kommettejt adulterju dak mhux neċessarjament iġġib dikjarazzjoni ta' nullità fuq. Mill-ftit riċerka li għamilt dwar xajn Ġesu Kristu dwar id-divorzju. Jidir li fil-Vangelu ta' Marka li sejt nikteba. I tell you that anyone who divorces his wife except for sexual immorality and marries another and commits adultery. Le mhux dik rid naqra skużawni. Mela. Commits adultery għaliex fil-Knisja jekk inti għadek miżewweġ bil-Knisja u m'hemmx dikjarazzjoni ta' nullità, irrispettivament illi inti bl-istat iddivorzjajt, jekk inti terġa' tiżewweġ il-ħadd ieħor ikollok relazzjonijiet ma' ħadd ieħor, għall-Knisja dik hija relazzjoni ekstramaritali għax bil-Knisja għadek miżewweġ. Le ma jidher li Kristu x'imkien kien qal ma ħadx in-nota tajba misnisti li f'każ ta' adulterju id-divorzju huwa permessibbli jew jekk il-persuna ma tkunx kredenti u titlaq. Something along those lines. Il-ħaq għarren xilek tiskava minn ximkien il-bicċa ta' xogħol. Jippreċedi din il-bicċa ta' xogħol li spiegajt li għawek inti wkoll kellek naqra ranend ma' Knisja qabel din il-bicċa ta' xogħol kont awditur. Iva. Jiena kont naħdem, mela fil-Knisja kelli rwoli differenti fil-istituzzjoni legali tal-Knisja biex ngħidlek. Bħala avukat jiena avukat li nipprattika quddiem it-tribunal u niddefendi n-nies. Ġifieri meta xi ħadd ikollu irid jixtieq iġib dikjarazzjoni ta' nullità quddiem il-Knisja jien nista' nagħmilha. Imma mbagħad dak iż-żmien qabel il-kampanja tad-divorzju kont awditur. Awditur ifisser xi ħadd li jisma' ġejja mill-kelma awdere, tisma'. Xi ħadd li jisma' u allura jiena xogħli kien illi meta xi ħadd kien ġab dikjarazzjoni ta' nullità kien jitla' fl-appell, għax appell dejjem kien ikun hemm dak iż-żmien, issa l-Papa bidilha. Imma qabel kien ikun hemm appell dejjem, jew jappellaw il-partijiet jew tappella l-Knisja. U allura titla' dik li ngħidula sekonda stanza, qisu l-appell. Sewa. U jiena kont nerġa' nisma' x-xhieda tan-nies biex nieħdu l-punti, eċetera, biex imbagħad it-Tribunal ta' sekonda stanza jkun jista' jiddeċiedi il-materja. U x-xogħol tal-awditur kien li xieħu Nistaqsi l-mistoqsijiet li huma pertinenti għal kisba ta' knowledge rigward dak iż-żwieġ u l-kunsens li dak iż-żmien li żewġ. Ma tieħu deċiżjoni wkoll ġifieri. Jiena le ma kontx nieħu deċiżjonijiet le, huwa tribunal li jieħu deċiżjonijiet. Tistaqsi l-mistoqsijiet pertinenti biex insiru nafu aktar dwar il-każ. Biex inti tipprepara l-kwestjonarju u tistaqsi l-mistoqsijiet li ovvjament il-Knisja tkun tixtieq tkun taf minnek. U delve little bit deeper fl-appell għaliex l appell kien hemm xi affarijiet li diġà ġew deċiżi li rridu nkunu ċari iktar fuqhom u jiena kien da xogħol li ma mhux nieħu deċiżjonijiet. Delikat da xogħol. Ħafna delikat. Meta inti tkun qed tfittex biex ngħidlek biex tara jekk żwieġ għandu xi jiġi ddikjarat null jew le, hemm ħafna dbatija warah. Ġifieri hemm nies illi sofrew jew xi ħadd daħaq bihom, jew kien hemm mart illi ma ġiex skopert, xi ħadd ma qalux, jew kien hemm frodi, jew kien hemm jinnaf xi persuni illi kienu alkoholiċi jew drug abusers u lilek ma qalulekx u inti żewġ, ġifieri ikun hemm ħafna dbatija wara dik il-persuna, ġifieri inti trid tkun uman
to the maximum, meta inti kollok dak ix-xogħol għax ma tistax tkun judgmental, ma tistax tkun persuna jiena ma niddeċidix, jiena ġast qed nara u nipprova noħroġ il-verità tal-fatti biex mbagħad it-tribunal ikun jista' jiddeċidi jekk inti għandekx raġun jew le. Tingħata xi tip ta' training f'dak il-każ għal dak l-irwol? Aħna bħala avukati jiena kont ħadd biex ngħidlek il-credits biex studjajt il-liġi kanonika. U allura għandi il-background tal-liġi kanonika u it-training li konna ħadna wkoll li wara li spiċċajt mill-kors biex jiena sirt avukat għamilt mbagħad sena diploma speċifikament biex inkun nista' nipprattika appuntu hekk fil-rati tal-Knisja imma bħala awditur as-saġġ mhux li jkollok bżonn xi affarijiet partikolari addizzjonali. L-iktar li speċjat naħseb dwarha hija l-fatt li inti qed tgħid affarijiet intimi ħafna fil-pubbliku. Ħafna, mhux pubbliku, inti u min għandek quddiemek l-awditur u l-persuna. Ħadd iktar bażikament ma jkun hemm. Jista' jkun hemm snejn min-nies. Jista' jkun hemm l-avukat ta' parti minnhom ma normalment ma jkunux hemm. Okay. Imma it's very personal. Ix nista' nimmaġin imma affarijiet li kultant anke l-terapista ssibhom diffiċli taħseb wara. Diffiċli. In-nies ikunu għaddejjin minn żmien ħafna ikraħ. Ma eventualment biex daw ġew fuq u għalulek isma' inti. Meta bdejt kelli daqsxejn ta' problema għaliex kien sabli il-Monsinjur li taħtu kont naħdem u kien għalli speċi inti ma tilniex li separata. Għetlu jiena għamilt il-konkors biex ngħidlek u tfajt l-application tiegħi għal dan il-job. Kien hemm xi 120 ruħ li applikaw u ġifieri bil-kredenzjali ta' akademiċi kont ħadtu jiena l-job. Imma ma kontx imkien niżilt li jiena separata. Apposta ma niżiltix? Jiena apposta ma niżiltix għax ma rridx niġi preġudikata u ħsibt li nista' nkun preġudikata inutilment jekk niktibha. Ma kienitx xi ħaġa li kienet neċessarja li niktibha, jiġifieri mhux tawni karta fejn jgħidlek marital status u jien ma niżiltux, ġast l-informazzjoni li qaluli biex nagħti jiena dik l-informazzjoni ma tajtix. Min għamilli l-interview ma ħass li kelli jistaqsini fuqha, jiena assumejt li jekk tkun xi ħaġa daqshekk importanti għandu xi ħadd jistaqsini fuqha ma staqsini ħadd. Però il-Monsinjur sar jaf u l-ewwel ġurnata li mor tax-xogħol kien qalli speċi poġġ bil-qiegħda u għandna problema. Qalli qedlu x'inhi. Għaliex inti separata għalluli, separata ma ġifieri tneħħili mill-kredenzjali akademiċi li għandi l-fatt li jiena separata, għalli li ma din ħatkun problema speċi l-aħjar li nieqfu hawn u ma taħdimx magħna. Jiena taqsejt għalfejn di kienet problema daqshekk ma stajtx nifhem loġikament għalfejn hi problema u prova jgħidli li isma' jekk inti eventwalment titlob għall annullament speċi ma tidirx tajjeb hemm barra man-nies li inti kont taħdemaw isna jekk intulek għax kun ħaqek jaħsbu n-nies li qed tieħdu għax taħdemaw. Jiena ma kienitx xi ħaġa loġika għalija għaliex kien hemm nies jaħdmu diġà xogħol li kont nibda nagħmel jiena illi kienu nies miż-żewġin l-eventwalità li jisseparaw kienet hemm u l-eventwalità li jekk jisseparaw jitolbu għal dikjarazzjoni ta' nullità kienet hemm ukoll. Jiġifieri jiena kont f'punt forsi daqsxejn iktar il-qudiem f'dan l-istadju, imma jekk il-Knisja ma kienitx trid illi tiffaċċja ruħha ma' dil-problema, missa qalet dan ir-rwol jieħduh sorijiet u patrietu u ma jieħduhx il-lajċi. Jiena ħassejtni li kont qed inkun unfairly discriminated against jekk jiena da ma neħdux. U għettilhom intom tafu, imma jekk fil-każ keċċuni għax jiena mhux ħanitlaq. U mbagħad niftakar il-Monsinjur kien mar kellem mill-Arċisqof u l-Arċisqof kien qallu jekk speċi mhix qiegħda tikser ir-regoli essaċ li huma regoli tagħna tipo jiena m'għandix relazzjoni ma' raġel ieħor barra żwieġ eċċetra l-avolja separata li jiena ma kellix. Dawn ir-regoli kienu xi ħaġa li tawk. Iva, meta gradwajna u stajna naħdmu fit-tribunal, ridna nikkonfermaw li aħna maħniex ħaniksruhom daw biex inkunu nistgħu naħdmu
U jiena ma kontx qed niksirhom, ġifieri għalhekk jiena kont sorpriża to a certain extent sorpriża, ma kont sorpriża. Jiena bniedma realistika ħafna li ngħidlek li kont sorpriża. Ma jekk daqshekk speċa fundamentali għalihom. Tant li da l-ewwel ġurnata tax-xogħol għadu kif sab il-ġurnata ħajabatu lem. Ekku. Kif ma kienx waħda mir-regoli li kitbu? Għalfejn biex għamlu daqshekk mod daqshekk informali. Sa meta jkollok podcast mal-Monsinjur saqsih. Ma nafx mhux Għawek qed tiftaħ ħafna kotba li naħseb aħjar ma niftħuhomx bħalissa. Fis-sens li ma nistax nirrispondik għalfej, ma nafx għalfej, ma kinux għamlu. Għandek imma l-intuizzjonijiet tiegħek? Le, ma naħsibx li kien ħajkun hemm ma naħsibx li ħasbu li kien hemm ħajkun hemm xi ħadd illi ikollhom din il-problema miegħu, fis-sens illi ma nafx għalfej. Statistikament speċa hija falluta minn ġufomma speċa din l-idea. Ma nafx, ma jatlux f'conspiracy theories, isma ximkien fl-isfond. Ma nafx tisimgħu għaw mobile ser tisma'. Għaw xagħti li għandu l-mobile li mhux qiegħed airplane mode? Tiegħi mitfi. Ma nafx mela, ta' ma ġemna. Ma jimpurtax. Isma' xtaqt issa nidħol naqra fuq speċ ta' il-vakum li ħallet il-Knisja Kattolika. Ovvjament kif qed ngħidu għamlet żmien twil il-Knisja Kattolika li kellha dan il-poter politiku. Ma biżmien dan il-poter politiku naqas, xmela dak il-vojt taħseb? Ifimni, il-bniedem naħseb jiena ma' snin sar iktar indipendenti fil-ħsieb u allura mhux la kemm taqbad u tgħidlu inti trid temmenek u se jimxi warajk mingħajr qisu ma jerġa' jaħsibha darbtejn. Naħseb illi hija sfortuna illi il-Knisja did not keep up with the times u minix qed ngħidlek fis-sens illi għandha tibdel dak illi għamilha il-Knisja biex ngħidlek, ma minix qed nippretendi li tinbidel xi dottrina tal-Knisja. Imma pereżempju hemm ħafna affarijiet u ħafna ġid illi jiena nemmen li l-Knisja tagħmel. Kif tawassal il-messaġġ man-nies. U naħseb illi dak waqfet timxi ma' żminijiet biex tagħmlu u hija ħasra. Għax il-Knisja tista' tagħmel u għandha lok li tagħmel ħafna u ħafna ġid. Jiġifieri jiena pereżempju meta kont nara il-Papa Franġisku li jiena kien papa għal qalbi ħafna naħseb illi jagħmel ġid trement il-Knisja, bidel anki regoli tat-tribunali tal-Knisja li ġabhom ħafna iktar favur in-nies. Xi ħaġa li ma kienx saret għal sekli sħaħ. Okay, mill-Konċilju Vatikantini ma konniex rajna bidliet. Illi huma favur in-nies u favur li tneħħi toqol min-nies. Pereżempju ftit xi ħaġa ngħidlek qabel anki niftakara jien kont qed ngħidlek l-ewwel illi inti meta kellek deċiżjoni tal-Knisja oriġinarjament way back xi ħadd jew il-partijiet jew il-Knisja kienet tappella, ġifri inti rid tgħaddi minn skrutinju doppju. Issa jekk ituk dikjarazzjoni ta' nullità fl-ewwel stadju u fit-tieni wieħed ma jtuwilekx kien ikollok ittella il-kawża tiegħek is-Santa Sede Ruma. Naf każijiet li kienu under 15th or 16th year wara li nbdew u kienu għadhom mingħajr eżitu. Jiġifieri dak kien toqol eżaġerat. Xi ħadd li kellu 30 sena meta sfaxxa żwieġ u prova jġib dikjarazzjoni ta' nullità x'jaħ. Xi ħadd illi kien child bearing age ma baqax. Xi ħadd illi jiġifieri ried l-annullament ħanejdulu hekk kif normalment insibuh biex jibqa' jgħix ħajja ta' Kattoliku jidħol fi żwieġ ma' xi ħadd u jkollu familja, telliftu żmien ta' child bearing age u serħan ta' qalbu li qed jgħix f'dak illi jemmen u mbagħad issib illi vera ta' din kien dikjarat null u dan issa għandu 50 sena. Is it fair? It's not. U kien il-Papa Franġisku li dan il-double hurdle neħħieħ u ma baqax neċessarju għal bġiet kbir lejn il-Knisja u allura affarijiet bħal daw jgħinu. Imma ma naħsibx li l-Knisja along the years kella biżejjed minnhom daw. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole.
Għandi mistoqsija, għaddi ma formajtix sew ġo moħi, ma ħaniprofa nis-sentenza xorta waħda. Speċjalment għat li l-Knisja kienet tajdilna xinu tajpu ħażin, u l-lum il-ġurnata m'għadniex speċa sempliċement ngħidu. Il-Knisja qalet hekk. We don't follow blindly. We don't follow blindly. X'inhu mal-perikli, però li aħna sirna our own reference points for morality? Ħanejdlek. Met inti kollok reference point wieħed u għandek isu kulħadd jgħid iva ta' dan huwa tajjeb. Inti jista' jkollok inqas problemi għax inqas nies jagħmlu dak illi fettillhom biex ngħidlek. Però fl-istess ħin trid tara din hija hekk b'mod tajjeb jew b'mod ħażin. Jiġifieri li jiena inħares lejn il-Knisja biex nipprova nifhem il-moralità tagħha. Il-Knisja tispjegaħi li sew b'mod li tagħmel sens u jiena nsegwiha mod. U tispjegaħi li b'mod li tgħid li jekk minx ħadd imxi miegħi sejjer l-infernu u ma tispjegali xejn iktar ħli fil-biża' illi jiena ħi aħjar nagħmel li tgħid li għax better err on the side of caution ma mmux imur l-infern. Dik mhix tajba li jien. Ġifieri għandek biżgħat imma fl-istess ħin huwa tajjeb illi l-Knisja jekk trid li n-nies jimxu warajha tispjega lin-nies għalfejn dak li qed tgħid jagħmel sens. Issa, minix qed ngħid li se ssib spjega ta' kollox b'mod loġiku fil-Knisja għaliex waħda mill-affarijiet bażiċi tradizzjonalment fil-Knisja Kattolika wkoll hija li inti temmen dak li ma tarax biex niftehmu. Jiġifieri inti għandek ċertu kwistjoni ta' fidi. Imma mbagħad hemm mezz u mezz kif inti tasal għand in-nies, kif inti turi illi jisma' jekk inti pereżempju jinnaf għandek l-indissolubilità ta' żwieġ li inti tgħix ma' persuna għal omrok kollu dejjem ma l-istess persuna li inti tipprova il-hurdles tal-ħajja tħares lejhom mill-lenti ta' kif ħanibqa' ma' dal-persuna biex nibqgħu bil-familja sieħa u nibqgħu bil-familja maquda, hemm mod kif tagħmilha u hemm ġid kbir li jista' jsir li sfortunatament naħseb li qed nonqsu. Imma tista' nagħmilha b'mod mhux li inti tippretendi li ħadd jgħidlek iva blindly. Imma li turih it-tajjeb li joħroġ minn jekk jagħmilha kif qed tgħidlu int. U naħseb illi biex ngħidlek il-Knisja tagħmel il-courses ta' kana. Sewwa li jiena naħseb illi daw il-courses bit-tajjeb u l-ħażin tagħhom, okay, jipprovaw jagħtu formazzjoni ta' xi tip fil-bidu ta' żwieġ. Naħseb il-Knisja mhix tinduna li hemm bżonn illi daw l-affarijiet tagħmilhom ukoll wara żwieġ. Jiġifieri inti tista' titlaq not knowing much about marriage u tipprova fl-ewwel snin tal-ħajja you cope. Imma mbagħad hemm stresses tal-ħajja tal-lum li naħseb illi l-Knisja li kieku ukoll tieħu ftit ħsiebhom wara żwieġ tagħmel ħafna ġid. Għalkemm qed ngħid hekk, il-Knisja għandha xi ċertu tip ta' kors u l-Istat m'għandu xejn. Jiġifieri min għandu diffikultà biex jidħol fi żwieġ sekulari, ġifieri mhux tal-Knisja, u wkoll nemmnu għax tinsiex illi aħna il-fedeltà ukoll hija l-bażi ta' żwieġ tal-Istat, mhux fil-Knisja biss. Jiġifieri li inti jkollok ċertu taħriġ. Jekk inti ma tridx żwieġ Kattoliku, imma trid żwieġ bl-Istat, għaliex nemmnu li l-familja hija tajba. Kif nemmnu li l-familja hija tajba? U li jista' jkun l-Istat irid jibni dejjem fuq familji sodi, għaliex l-Istat mhux jagħmilhom daw? Għaliex l-Istat mhu jagħmel xejn? Li jkollok tfasslu dal-kors inti għall-Knisja jew għall-Istat illi wara pereżempju ċertu terminu il-koppji jirdu jmorru jattendu dan il-kors biex jiġġeddu fi żwieġ tagħhom. To be quite honest, kont qed naħseb on something of the sort.
Da pitch nazzjonali. Le mhux pitch nazzjonali, ifhem xi ħaġa li qiegħda f'moħħi biex ngħinu lin-nies taf għalfejn John mhux għax xi ħaġa għax jiena wasalt in the later part of my career, ġifieri m'għadniex nibda. Imma appuntu għax rajt ħafna żwiġijiet jitkissru, nar ħafna nies li jiġu għandi. U l-mistoqsija tagħhom taf xi tkun? X'inhuma d-drittijiet tiegħi? U jiena ilni omor. Ngħid, taf li din mistoqsija miskom għamiltuha qabel iżżewwixtu? Ġifieri daw, meta qed jaraw x'inhuma d-drittijiet tagħhom in-nies? Meta jispiċċa żwieġ? Inti mhux meta tiswiġġ, inti drittijiet għandek waqt iżwieġ. Id-drittijiet mhumiex tiegħek meta jitkisser. X'inhuma l-problemi? Ġifieri la darba inti ma tkunx taf id-drittijiet tiegħek waqt iżwieġ. X'inhuma l-problemi li jimbtu? Mela, il-problemi li jimbtu huma number one illi inti m'intix qed tipproteġi lilek innifsek jekk jinqala xi ħaġa ħażin għax inti taf għaliex madwarna nistgħu naraw li hawn ħafna separazzjonijiet ta' nies li jitqu b'nies pereżempju li taf kif? Jekk inti ma tafx fiex inti dieħel, kif tista' tipproteġi lilek innifsek? Kif tista'? Minn xiex ma pereżempju? Minn xiex pereżempju li ma tispiċċax b'xi 3 tfal u mingħajr 1 cent u għax ir-raġel jew l-mara telaq ma' xi ħadd ieħor u ħallik lampa stampa ma stajtx taħdem għaliex għandek tfal għadhom żgħar, ma tistax taħdem xogħol full time għaliex għadhom infarfrin, ma jtikx biżejjed manteniment għaliex hekk iddeċida u għaliex jista' jaħbi l-flus u għaliex u inti ma tkun taf xejn minn dak kollu. Milli tallimt minn dawn l-esperjenzi kollha tiegħek, naf li għat li l-żwieġ kaxxa magħluqa, ma kif tista' tbassarna iktar xemm fil-kaxxa skontok? Le, fil-kaxxa ma tistax tbassar xemm. Le, ma tistax. Saħli fil-li jekk inti tara xi red flags fil-bidu ġifieri qabel ma tiżżewweġ u int ma tostinax ruħek li trid tiżżewweġ xorta ma dawk ir-red flags ġifieri jien naf xi ħadd li jidher li hu persuna narcissist to the max u inti qisha teċitak dil ħaġa flok tmur tiġri the other side b'kemm għandek saħħa. Ġifieri dawk orrejt. Tista' tevithom jekk inti tevita dat tip ta' nies. Imma ħafna drabi il-problemi ma jurjomlokx dak li jkun qabel jiżżewweġ imma joħorġu fl-apert wara. Mela inti kif tista' tipproteġi lilek innifsek? Inti tista' tipproteġi lilek innifsek billi l-ewwel qed tara filli hemm ċertu affarijiet li f'koppja trid tiddiskutihom. Mhux jitlu nies fi żwieġ qatt ma ddiskutew il-finanzi pereżempju. Imħabba jew dak li jaħsbu li huwa mħabba jew last, Ġifieri dak mhux żwieġ taħi. Ġifieri li inti tkun taf kif ħadd qassam il-finanzi tiegħek, x'jiġri jekk intom se jkollkom it-tfal. Min se jieqaf jaħdem? Di tal-finanzi pereżempju, hija stress li ta' sikwiet tiltaqa' magħha inti li twassal għal tmiem. Iva. L-ewwel net. Hija stress għaliex minnu nnifsu illi inti tgħix issa f'komunità ta' żewġ persuni mbagħad tlieta mbagħad erba', inti qed iżżid nies oħra fl-equation mhux tiddeċidi għal flusek biss għal tiegħek biss. Ġifieri dik diġà toħloq stress issa x'inti jista' jkollok nies illi ma jaħsbux bħalek. Pereżempju inti qed li x'tista' tagħmel. Tiddiskuti qabel iż-żwieġ huwa importanti mhux biex niddiskutu li ma karozza ħa nixtru biss u li ma dar se nixtru. Imma anki isma' inti tip ta' persuna illi l-flus malli jiġu fidejk dberbaqhom, tip illi you save for a rainy day, għaliex dawn huma affarijiet illi meta se nibdew ngħixu l-ħajja flimkien se jkun hemm clashes madornali kbar fuqhom. Li inti jekk qatt m'għamilta biss il-mistoqsija qas għadditlek minn moħħok. U mbagħad tiġi tgħidlu wara ma x'da dejjem iberbaq. Ma qabel inti tkellimt naqra ma tirrealizzax illi mhux biss x'dar se nixtru xi flet se nixtru huwa importanti. Ġifieri hemm ċertu affarijiet li importanti niddiskutuhom. Pereżempju, f'dan iż-żwieġ se jkollna komunjoni tal-akkwisti jew se jkollna separazzjoni tal-assi. Kulħadd tar-rasu fejn jitlu l-flus jew il-flus tagħna piggy bank wieħed. Issa tgħidli x'inhu l-aħjar, m'hemmx x'inhu l-aħjar, kull koppja trid issib x'inhu l-aħjar għaliha. Għax jista' jkun illi għandek koppja ta' business people illi tajjeb is-separazzjoni tal-assi.
U l-mara jekk tinqabad ila u tkun pereżempju mhux qiegħda taħdem għandha passive income dieħel allura mhix problema xorta se jkollha l-flus għax hija tal-business hi nnifisha wkoll. Jista' jkun illi ikollok sitwazzjonijiet fejn isma' jekk nieqaf naħdem u jiena mara għax ħanrabbi tfal u qed ngħid jiena mara u nieqaf naħdem għax ħarabbi tfal għax ħafna min-nies hekk jagħmlu jieqfu n-nisa, all right? Nispiċċa jekk m'għandix il-komunjoni tal-akkwisti m'għandix dħul. M'għandix dħul ta' xejn. U jekk ir-raġel mhux se jmantnini f'dak il-perjodu jew ħajtini problema biex imantnini jew joqgħod jisqini naqra bil-ġimgħa bil-100 € fil-ġimgħa rrid nipprova nara kif ħanrabbi 3 tfal u nixtri l-affarijiet u nagħmel. Ġifieri inti tissuġġerixxi li qabel koppja tiżżewweġ poġġu bil-qiegħda u tagħmel kuntratt? Le, mhux neċessarjament għax il-kuntratt tagħmlu l-prenuptial jekk inti tagħmel diviżjoni tal-assi. Imma li tiddiskuti jekk għandix tagħmel kuntratt, ħanibdew minn hemm. Sewa, ġifieri la darba inti ma tagħmilx diviżjoni tal-assi. Il-default mhux suppost ħataqsam u qed ngħidlek mhux suppost imma ħataqsam għax ħafna min-nies li jiġu għandi jgħidulek le di jiena di xtrajthom jiena kollox il-bibin xtrajthom jien waqt iż-żwieġ, il-kċina xtrajta jien, di tiegħi le, sorry. Jekk waqt iż-żwieġ u m'għandekx diviżjoni tal-assi ma xtrajta inti xejn. U l-bibin ma xtrajthom inti xejn. Anke jekk ħdimt inti biss u dħul daħħaltu inti biss, imma xtrajtuha flimkien għax nofs flusek kollha li qlajt huma ta' martek jew tar-raġel. Insa. In-nies ma jafuhiex. In-nies mhux tal-li ma jafuhiex, tal-li anke jekk ikunu semawha jinsistu li fil-każ tagħhom mhux hekk. Għax jien ħdim tal-ihda. Le, din ma rridx inkun baxxa, imma ħafna nies jgħidu ġiet bil-qalzitta taħt fi żwieġ. Di ħobbu jekk smajta miljon darba din il-frażi ftit. Għaliex jinsistu illi speċi di kull ma hemm fi żwieġ ħdim tal-iħjien u għatijaj mhux sew li toħoduli. Mela allura missek iddiskutejt qabel iż-żwieġ. Jekk għandux ikun hemm separazzjoni tal-assi, ħalli meta tidħol fi żwieġ inti tkun kopert, skont kif taħseb l-għandek tkun kopert, imma martek ma tkunx sorpriża, tkun trida daqsek, mela daw l-affarijiet tiddiskutihom. Daw m'għandniex, daw m'għandna xejn. Ġifieri anke jekk ikun hemm bil informali bejnietna, isma' jien għandi il-bank account tiegħi, int għandek il-bank account tiegħek. Ma jgħod xejn. Ma jgħod xejn, anke jekk informalment hemm ftehim fl-aħħar mill-aħħar imbagħad quddiem il-qorti dak li jagħmel differenza jekk għandekx separazzjoni tal-assi. Separazzjoni tal-assi. Dak li ġi prenuptial agreement. Prenuptial agreement tagħna. Isma' la darba qbadna dan il-fil. Jien għandi fascinazzjoni dawn il-postijiet tas-soċjetà fejn isu jiġru l-iktar affarijiet li huma privati. U inti ovvjament inti għandek front row seat għalihom dawn l-affarijiet. U allura ħankompli nsaqsi mistoqsijiet pertinenti tal-fantażija ta' moħħi. Apparti il-biċċa xogħol tal-finanzi, x'huma l-affarijiet l-oħra illi waslu biex kun hemm din il-frizzjoni fi żwieġ? Mela. Adulterju rampanti? Adulterju rampanti, qed tgħidha rampanti għax hawn ħafna. Hawn ħafna. Adulterju rampanti. Illi llum il-ġurnata huwa ħafna eħfef to get into bi-social media, bil-apps, bil-dating apps. Ġieli sfaċċatament in your face, ġifieri tiftaħ dating app u sib, speċi isma' jiena miżżewweġ imma rrid relazzjoni, għalfiri n-nies qas sens ta' mistħija li dis mhux ħajamluha. U anke il-fatt illi in-nies illum il-ġurnata fil-kamp tax-xogħol, fil-kamp laborattiv, equally qisu nisa daqs irġiel, inqattaw ħafna aktar ħin ix-xogħol milli essaċ inqattaw id-dar. Ma nies illi ma ngħixux taħt l-istess saqaf magħhom ma jidrux il-problemi magħhom imma naqsmu biss l-affarijiet pożittivi magħhom, allura naħsbu li nistgħu nitkellmu niftħu qalbna ma' nies illi ma nafux. Li mbagħad they lead għal rubija illi tkun il-bidu
li fija jimbet extramarital relationship, ġifieri relazzjoni extramaritali u li tispiċċa tfarrak iż-żwieġ. L-irġiel u n-nisa inħoss li jitrattaw dan is-suġġett b'mod ftit differenti. Imma l-esperjenza tiegħi ġifieri minn 7,000 bot inxommhom meta jidru xi nies għandu jibdew jirrakkuntaw li ġifieri nkun diġà indunajt ċett jiġri u laqqas ma jkunu ndunaw. Ġifieri jiġu jgħidulek bil-problemi li għandhom Jiġu jgħiduli bil-problemi u jien nibda nara affarijiet mhux red flags ta' jibdew tilejn, jibdew ixejru hekk bħal meta jkun hemm tal-Grand Prix hekk jibdew ixejruhom fuq quddiem għajnejja jien. Għax pereżempju. X'tagħmel f'dak il-punt? Le, jiena jkolli inkun daqsxejn kawta fis-sens ta' tittoqgħod attent li ma tferix il-min għandek quddiemek kan fl-istess ħin qed tiġi għandi għal parir u rrid ngħidlek isma' jista' jkun illi din hi l-kwistjoni kollha u normalment when they delve a little bit deeper jirrealizzaw illi għandi raġun. Mhux l-ewwel darba jgħidu li tista' tgħidli kif jiena ma ndunajtx u inti ndunajt wara nofsi nkellmek imma kemm 25 sena għaddejja niddilja ma' dawn l-affarijiet. Il-fatt li għat-rampanti jiena inferejt minna li hija anka it-ton li għattabija u l-volum li għattabija inħoss li xaġa li ma toġbokx tilek. Le, ma toġobniex jekk qed nitkellmu fi żwieġ. Jekk qed nitkellmu f'setting ta' żwieġ ma toġobniex għaliex hija l-antitesi ta' żwieġ. Ġifieri ma toġobniex. Lek xi ħadd mhux miżewġ jagħmel li jrid għalija jiena bniedma ġifieri min jafni progressiva kemm trid u liberali to a certain extent, għandi aspetti konservattivi, imma ġifieri li xi ħadd jqatta ħajtu kif irida hu sakemm ma jweġġax il-ħaddieħor doesn't bother me ġifieri. Imma li inti dħalt f'istituzzjoni fejn qiegħed twiegħed illi inti se tkun ma' dik il-persuna forever and ever amen. U ma' dik il-persuna biss. U mbagħad inti dak li wett tiksru, hemmhekk għandi problema ovvjament għaliex inti daħħalt xi ħadd ieħor miegħek bi pretenzjonijiet li se tkun tiegħu għal dejjem u inti qed tifettilek tagħmel li trid din il-familja li suppost intom ħloqtu u żewwiġtu għax rittuha u għax rittuha tnejn, inti qed kissira u allura le ma toġobni xejn li inti jkollok kwistjoni ta' adulterju fi żwieġ għax huwa l-antitesi ta' żwieġ. Kien trid tkun ma' miljun persuna, please yourself, imma tiżżewwiġu. Għalfejn taħseb li hija iżjed rampanti għajr il-fatt li iktar aċċessibbli hemm xi raġunijiet oħrajn taħseb? Jifhimni, inti oġġett jiżdied jekk ikun hemm iktar ċans illi kif taqbad tgħid illi inti l-oġġett tagħmlu with impunity iktar jiżdied. Issa ħafna nies illum il-ġurnata jaħdmu ġob 2-3 sew li inti ma tkunx id-dar daqshekk spiss. Tista' tkun oġġett li kollok il-mara d-dar pereżempju mhix qed tirrealizza li inti orrajt qedtilha li se tkun xogħol ma dakinhar ħatta off ta' flaxija ma qed ma ġatt ieħor. Ġifieri kemm il-darba nindunaw wara li we dig a little bit illi meta kien qallek illi qiegħed xogħol fil-fatt ma kienx u li ma min taf li qiegħed x'intara r-rosters tagħhom għax imbagħad x'in immorru l-qorti nibda naqla jien rosters u whatever you know. Nibdew nindunaw li dan u di f'dawk il-ġranet kollha jieħdu li flimkien. Ġifieri hemm ħafna affarijiet illi wieħed jekk ikun jaqra biżżejjed is-sitwazzjoni jkun jista' jsibhom. Imma b'evidenza bl-Ingliż jgħidu circumstantial evidence bħal dik. Inti x'tagħmel biha mbagħad? Ifhem, inti toħodha l-qorti u mbagħad il-qorti tiddeċiedi hemmx biżżejjed bażi il-separazzjoni pereżempju fuq din il-bażi ta' adulterju tkun provata. Issa jiena minn daw biex inkun onesta nagħmel ftit għax jiena bħala avukat nemmen ħafna fi separazzjonijiet li jsiru b'mod bonarju bil bejnet il-partijiet biex in-nies ma jidħlux fi snin twal ta' martirju legali. So jiena l-istra maġġoranza 99.9% ta' separazzjonijiet li nagħmel jien huma bejn nies illi jirnexxilna naslu
qbil bejnietom dwar dak li jridu jaqsmu, assi, etc. u ma nispiċċawx nidħlu f'daw l-affarijiet. Imma ġieli jkollna nidħlu fihom, unfortunately, ġieli jkollna. Ġili kontemplajt x'jista' jwassal biex ikun hemm inqas adulterju? Ifhem, naħseb li n-nies irid ikunu jikkomunikaw aħjar bejniethom, ġifieri l-komunikazzjoni hija importanti ħafna u li meta jiżżewġu. Tara li hija fqira ma. Iva, fqira ħafna, mhux ftit. Fqira. Il-komunikazzjoni bejn il-koppja inħoss li mhijiex daqshekk tajba. Il-nies huma konfrontal ħafna, ġifieri konfrontali, ġifieri jekk tibda tkellem lir-raġel tiegħek jew lill-arus tiegħek dwar il-flus. Ħajbda jitfantas, ħajbda jiddejja, jibda jgħidlek għamel inta tibda fuq ħażina. Tibda titkellem u tiddiskuti pereżempju jekk għandux ikun hemm separazzjoni tal-assi jew għandux ikun hemm komunjoni tal-akkwisti u dik biss issir diskussjoni. Issib anke ħafna nies li huma ġenituri li jgħidulek, mela tibdew fuq ħażina, mela inta tiżewġ biex tissepara. Ma kif qed taħseb fuq dawn l-affarijiet? Inti qed taħseb fuq dawn l-affarijiet, il-verità li taħseb fuqhom. Jew ma taħseb fuqhom ħajġru. U wieħed preparat għalihom u l-oħra mhux preparat għalihom. Jien għalija jekk inti tħobb il xi ħadd to the point li trid qatta ħajtek miegħu, iddiskutihom qabel. Għaliex jiena nippreferi li xi ħadd qiegħed miegħi u jibqa' miegħi, knowing li jekk jiġrilna xi ħaġa, fi żmien meta aħna nħobbu l-xulxin qed niddeċiedu bħala żewġ min-nies li nħobbu l-xulxin, kif mhux ħankisru ħajja xulxin jekk eventwalment jinqala xi ħaġa? Għala le, why not? Why is this not good? Ġifieri mhux vera jien inħoss illi inti tkun qisek qed tipprepara lilek innifsek biex tissepara. Imma qed tipprepara lilek innifsek biex anke jekk inti jkollok luliet, tispiċċa tista' tgħixhom suret in-nies. Mhux laqas għandna flus biżżejjed. Għax irridu nħallsu żewġ kontijiet tad-dawl, irridu nħallsu int minn ċittini biżżejjed manteniment. M'intix qed tħallsilhom għal privat għax ħad toqgħod tgħid li dak m'għandekx bżonnu u m'intix ħad toqgħod tħallsilhom għad-dentist u għal-braces għax qed tgħid li dawn mhux vera snilhom tajbin. You know, u qed nispiċċa xorta għax jiena nafu nħobb it-tfal tiegħi inħallasom waħdi u nagħmel kollox waħdi u inti ċibeqqi, you know. Jew inkella kemm insibu nies jgħidu li għat-tfal tiegħi m'għandux flus, issa t-tfal tagħha mal-ġdida għandu għax lilhom biex jimpressjona lilha joqgħod jixtrilhom it-tfal tiegħi ma jixtrilhomx. Tifhem? Ġifieri li inti meta da kollu ikun mhux in the box, imma inti qed fi stadju meta jiena nħobbok u inti tħobbni. Nistgħu npoġġu bil-qiegħda u niddeċiedu x'ikun l-aħjar għalina. Jekk jinqalgħu problemi f'da żwieġ u ma nkunux nistgħu nsolvuhom, kif mhux ħan irrovinaw ħajja xulxin? Kif mhux ħan irrovinaw ħajja it-tfal tagħna? Għaliex jekk daw għamilnihom flimkien se jibqgħu xi ħaġa li għandna bejnietna forever and ever. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Nista' nifhem però speċjali f'dik il-fażi romantika fejn l-affarijiet huma kollha maġija u kollha jinħassu qisu qed ngħixu ġo fairy tale. Speċjali mbagħad inti tibda titkellem fuq affarijiet li huma prattiċi huma l-oppost tal-fairy tale u tal-maġija u forsi meta inti qed kollok dawk il-konverzazzjonijiet tħoss li kważi qed tinkwina dan il-fantasija li qed ngħixu flimkien u qed tġibli saqajja lura mal-art. Propju għaliex iż-żwieġ m'għandux mill-fairy tales. Propju għaliex iż-żwieġ mhuwa xejn fantasija, imma huwa rooted in very daily necessities of life li żewġ persuni jgħixu u huma mimli problemi illi iridu jiffaċċjaw in-nies flimkien, jekk se nidħlu għalih qisna diħlina l-fairy tale, se nieħdu daqqa kbira. Jekk aħna se nidħlu għalih, intuħ l-importanza li aħna nħobbu xulxin, intuħ l-importanza, imma li aħna ma nittrattawx bħala fairy tale, imma nittrattawx bħala aħna ngħidu community of life and love. Alright, ħajjitna flimkien kif ħanamlu għal aħjar. Kif mhux ħan iddistruġġu xulxin? Kif ħanatik lilek spazju biex tgħix ħajja li inti tħoss li inti fulfilled fiha? Li inti mhux pereżempju xbajt tistudja
Immissa nippretendi għax jiena pereżempju r-raġel li inti tieqaf taħdem għax inti l-mara ħadd joħsib it-tfal. Kif nistgħu niddiskutu da bejnietna biex it-tnejn li aħna nagħtu dak li huwa dover tagħna nagħmluh u nagħtu lil dan iż-żwieġ biżżejjed biex ikollna fulfillment it-tnejn, biex mhux xi ħadd minna jħossu oppressat u xi ħadd minna irid dejjem iċedi. Taf kif dik dawn l-affarijiet qed ineħħulna l-fairy tale, iż-żwieġ tagħna mhux ħajkun fairy tale. Il-probabilità hi li jekk aħna dawn l-affarijiet niddiskutuhom qabel, imbagħad iż-żwieġ tagħna isir jiġbaħ naqra iktar il-fairy tale. So we're doing it wrong, you know? Like, subscribe. Agreed 100%, ġifieri li nasib il-komunikazzjoni kienet l-iktar ħaġa li hija fl-esperjenza tiegħi, ovvjament jien għandi esperjenza singolari li hija tiegħi biex ma tantx nitkellem ma' sħabi fuq iż-żwieġ tagħhom u hekk. Nasib nix ħabib tajjeb jista' jkun. Imma li l-komunikazzjoni tagħna u aħna fuq dawn l-affarijiet nitkellmu b'mod apert ħafna. U qisu iktar maddejna minn kriżijiet li mbagħad irnexxina nġestu b'mod adult ħafna. Qisu mbagħad il-mument fejn jissepara sħab, b'daqqa waħda jerġgħu joħorġu l-frifet u insomma. So, mhux affarijikom, x'jiġri, ħajti. Le imma ħanejdlek, hemm ċertu affarijiet li forsi jidru żgħar. Forsi jidru ma kulħadd qisu jrid tiegħu. U tajjeb li niddiskutu. Nixtieq ngħid in-nies hemm barra, iddiskutuhom. Pereżempju, ġieli tiddiskutu man-nies mal-partner tagħkom qabel iż-żwieġ, mhux qed ngħid fi żwieġ, qabel iż-żwieġ. Jiena, jekk jiena qed noħroġ miegħek, inti kif taħsibha fuq il-fatt li jiena x'in irrid nista' naqbad infittixlek fuq il-mobile u nara l-emails tiegħek u what have you, din hija xi ħaġa li għalik aċċettabbli, mhux aċċettabbli, kif tħossha? Qed tħossha li qed timpinġi fuq il-privacy tiegħi? Inti għandu jkollok privacy fi żwieġ, m'għandux ikollok privacy issa. Jiena m'inhiex ngħid hemm mod tajjeb u hemm mod ħażin. Jien qed ngħid irid ikun hemm mod li huwa jafuh iż-żewġ persuni ta' x'oħossu dwar dawn l-affarijiet u jaċċettawh. Għaliex jekk m'intix se tiddiskutihom, ma l-ewwel darba li dar raġel se jaħseb illi inti għandek għajn ħaddieħor u se jiġi jfittxlek se tollih. Ma li tibda il-mobile tiegħek flok tagħmlu wiċċu l-fuq tagħmlu wiċċu l-isfel u jibdew taf kif itiru esplużjonijiet ġo dak li jkun, se tinqala ġlieda kbira. Mela, dawn jidru affarijiet ridikoli. Laqqa xejn. Imma mhuma xejn ridikoli, dawn huma affarijiet essenzjali li dak li jkun jiddiskutihom qabel. Allura dal-qaba kors ta' kana x'jagħmlu? No, tista' tinsa. Ġifieri fil-kors ta' kana mhux ħoqgħdu jitlu f'dawn l-affarijiet. U jiena jiena ma nistax ngħid tal-kors iskolla, ma jiena niftakarni nagħmlu dal-kors ta' kana u kelli problemi kbar waqt il-kors ta' kana. Ġifieri jiena niftakar min jafni dil-istorja jafa. Niftakarni ġifieri, kellna min qed jagħmilna l-kors ta' kana li kien iddeċieda illi ir-raġel jgħidilna li r-raġel huwa l-moħħ u l-mara l-qalb fi żwieġ. Nispjega ħielek lilek di. U jiena kien sajtini heart attack. Ġifieri l-ewwel darba laqtħal iwet ma x'ħanqala trabil. Ħanoqotaw bikwieti u I crossed hands u qatt bikwieti. Mattin u mattilet darba like ma flaħx iktar. And I had to just say it, you know, inti taħseb allura li jiena bla moħħ u r-raġel tiegħi bla qalb. I mean, għax a kontrarju sens u hekk tiġi, no? Jekk hu l-moħħ u jiena l-qalb, you know? Le, għax hekk tagħmel sens, u irrokkajna jiġri kif taqbad tgħid. U probabbli huma kienx equipped biex jirraġuna miegħek din il-biċċa tax-xogħol. Absolutely. Min kien qed jagħmel dan il-kors, ġifieri laqas seta' jifhem għalfejn jiena qisni ħattalija li daqala. Qed tifhem? Aħseb wara kif x'risposta suppost kellu jtini, imma baqa' jinsisti illi jekk ma rridux problemi fi żwieġ irridu nittrattaw iż-żwieġ tagħna b'dan il-mod.
li hija l-ikbar farsa. X'inhu ma l-inferenzi ma f'dak il-mod? X'qed jispjegali? Dak kien qed jipprova jispjega sa jiena mhix qed ngħid biex nagħmel kavja taw, mhix qed ngħid li l-korsi tagħna kollha huma jekk qed ngħid esperjenza personali tiegħi partikolarment xi 25 sena ilu meta kont qed nagħmel dal-kors. Dak kien qed jinferi hu kjarament illi inti għandek timxi ma dak li jgħid ir-raġel għax hu l-moħħ u speċi jfassal u jagħmel u jekk ikun hemm bżonn kompassjoni għandek tkun inti li ċċedi. Issa fil-verità li inti tkun il-moħħ fi żwieġ iż-żewġ partners għandhom ikollhom rwol ta' decision making. U bejniethom jiddiskutu u jaqblu. U tnejn li huma għandhom ikunu kompassjonali lejn xulxin u jipprovaw jifhmu daqsxejn il-xulxin. Jien irid nipprova nifhem jekk jiena ir-raġel tiegħi għandu xogħol illi huwa stressanti u jiġi forsi mix-xogħol daqsxejn inkwitat u forsi naf u jiena fl-istess ħin inkun ilni ġurnata ma' tfal u qed nipprova nurih li jisma' ilni ġurnata nisma' l-biki. Taf kif u għandi bżonn jew inkella jekk ikun raġel li joqgħod id-dar u qed jipprova jurini isma' jiena kont qed nipprova nleħħaq minn ftit xogħol mad-dar u ftit mat-tfal. U inti tgħidlu isma' jiena taf jekk tkun avukat inni nikteb kuntratti ġurnata sieħa nara nies tini daqsxejn ċans. Ifieri u x'inhu r-rwol tagħna fil-familja u niddeċiedu x'inhu jista' jkollok raġel li joqgħod id-dar, jista' jkollok mara li toqgħod id-dar, jista' jkunu tnejn jaħdmu. Mhux biss joqgħdu d-dar, jieħdu ħsieb il-familja anki jekk jaħdmu tnejn u x'inhu dak ir-rwol huwa tajjeb li fejn jidħol id-deċiżjonijiet tal-familja jittieħdu mhux b'wieħed jimponi fuq l-ieħor imma bit-tnejn jaqblu. Alright? U fejn hemm il-lat iktar soft biex ngħid hekk ta' nipprovaw nifhmu l-xulxin, huwa tajjeb importanti ħafna li ż-żewġ partijiet jippruvaw jifhmu l-xulxin. Dak xtaqt nisma' jien fil-kors ta' tagħna. Qed tifhem? Mhux tal-li ma smajtux tal-li lajna kjas, imma msomma. Mbagħad kellna problema oħra fuq x'ismu tal-bank, fuq il-kontijiet bankarji għaliex il-persuna niftakar daw iż-żewġ punti kienu jaħarqu f'għajnejn jew għadni niftakarhom. Il-persuna kienet qed tinsisti illi għandu nżommu kontijiet joint. Dawk għandhom ikunu l-kontijiet tal-familja a joint account. U għal minnu persuna legali għaf li if you do this u jiġi nieqes xi wieħed mill-partijiet you are doomed. Dali jekk inti għandek żewġ persuni li kull m'għandhom huma joint account u m'għandhomx personal account, jekk jiġi nieqes xi ħadd minnhom, that account is frozen sakemm jinqasam il-wirt. U allura ma jkollokx penny, you cannot touch your asset. U allura inti għandek it-tfal ma tistax trabbihom, għandek huwa importanti li jkollok jekk inti trid joint account, mhix qed ngħidlek ma jkollokx, imma li inti jkollok ukoll account separatament li inti tista' treġġi biex inti tmantni l-familja, mhux għax ma tħobbx il-xulxin, mhux għax ma taqblux, imma it makes sense legali, you know? Il-mod li jiena u l-mara tiegħi pereżempju ħarsu lid-dinja biex jiena m'għandix dik l-intuizzjoni femminili li għandha l-mara tiegħi. U forsi jekk irid ikun metaforiku dwarha, nista' ngħid li l-mara tiegħi tħoss iktar b'qalba. Jista' jkun li dak li kienet jgħidlek li speċta il-mara għandha naqra iktar din il-fakultà intuittiva. U r-raġel ikun issa fil-każ l-intuizzjoni ġon għandha ħafna x'taqsam mal-moħħ u ftit x'taqsam mal-qalb. Jiġifieri. Ħanamel disclaimer ukoll ħafif magħha x'inti speċta fil-verità inti waħda mill-iktar persuni loġiċi li qatt intervistajt. Ġifieri nasbissa intervistajt xi 200 ruħ fuq dal-podcast biss u ma nafx band oħra. Anyway, il-punt huwa li inti anomala fil-kuntest tar-razza umana speċta. Però jista' jkun speċa dak li kienet jgħid speċa jiena nara fija nnifsi. Le, mhuwiex hekk li kienet jgħid għaliex l-intuizzjoni m'għandha xejn taqsam mal-qalb.
Ġifieri, l-intuizzjoni. Metaforikament, mhux metaforikament. L-intuizzjoni tiġi minn esperjenza, minn seeing problems if they are problems u tinduna mill-bidu tagħhom. Forsi tkun persuna tinnota daqsxejn iktar minn forsi ħaddieħor. L-intuizzjoni ma tiġix mix-xejn. Imma pereżempju Marija ġieli tgħidli again, ma nafx minn kemm minn dan nista' nħallif dal-podcast imma ħanitfaħħom mbagħad narruhomla. Marija ġieli tgħidli le dil-ħaġa ma toġobnix. Ma nafx għalfejn, imma dil-ħaġa ma toġobnix. Moħħok hemm. U jiena le tinkutax nafx li għamilt il-kalkoli, kellimt il-dak għalli ċekkjat kollox għarajt. Ma nafx, imma ma toġobnix. Alla tliet xhur wara jkollha raġun alla. Inti l-intuizzjoni mhumiex affarijiet illi jista' jkollok biss fil-konxju tiegħek, jista' jkun hemm affarijiet fis-subkonxju tiegħek that you don't even realize that you have a feel on. Issa, is-subkonxju huwa fenomenu psikoloġiku li Jung u Freud spjegawulna naf mit-sena ilu kemm ilu li speċa sirna nafu verament speċa li jeżistu speċa fil-moħħ. Naħseb sa dak iż-żmien konna ngħidu dawn huma affarijiet li qegħdin jonna fir-ruħ jew speċa konna nitkellmu b'dal mod eżoteriku. Forsi l-Knisja ma għamlitx dal-update. Għandha bżonn reset tal-operating system. Ara, jiena bħal metlek, il-fatt li l-Knisja qed tipprova tagħmel xi ħaġa diġà hija xi ħaġa kbira lija. L-Istat mhux jagħmilha dil ħaġa. And I think li l-Istat għandu jagħmilha. L-Istat għandu, mela, mela, ma rridx immur political, u minix sejra political, imma nafu illi l-pajjiż, per eżempju, qed tonqos l-rata ta' tfal. Ok? U il-gvern jista' jipprova jagħti inċentivi fiskali bħalma jipprova jagħmel biex ikollni iktar tfal. Imma mhix kwestjoni ta' affarijiet fiskali di. L-gvern jista' jagħti inċentivi fiskali kemm irid. Jekk mhux se nsaħħu l-familja, il-crux tagħha kollha hi il-familja b'modi illi ikollna inqas familji li jitkissru u allura rridu nippreparaw il-familji aħjar. Mhux wara ftit nispiċċaw għaxu aħna meta jkollna tifel u mbagħad nibdew inħossu l-affarijiet mhux sejrin sew mhux ħajkollok it-tieni wieħed u mhux ħajkollok it-tielet wieħed u meta inti jkollok dak it-tifel u mbagħad tispiċċa dak iż-żwieġ u tmur relazzjoni ma' xi ħadd ieħor jekk tkun f'sessik ma tagħmilx miljun tifel ma' xi ħadd ieħor. Jiġifieri mhix qed ngħid li ma jkollokx tfal jekk inti forsi jkollok talima ta' xi mod kif inti l-ewwel għall-inqas tara li għandek l-affarijiet fis-sod, jista' jkollok blended families u jkunu kbar u hija xi ħaġa sabiħa immens li inti tagħmilha di, imma forsi timxi minn flok tiġri biex tagħmilha u allura iż-żmien ikun għaddej inti l-ammont ta' tfal li jista' jkollok f'dan ix-xenarju llum il-ġurnata mhuwiex l-istess ammont ta' tfal li kien ikollhom qabel. Mela jekk inti ttejjeb il-qafas tal-familja, jekk inti ttejjeb l-ammont ta' preparazzjoni li tagħti l-tnejn min-nies li se jiżżewġu, inti tkun qed tipprova li dak iż-żwieġ ikun iktar fit-tul. Ikun iktar sod. Li dak li jkun iħossu iktar seren li jagħmel commitment u tfal huma l-ikbar commitment ma' dik il-persuna, oħra jien inħoss illi għandna ninvestu fil-familja b'mod monetarju, billi nagħlmu, nedukaw, intejbu din il-phases ta' kif ħajidħlu n-nies ġo dan iż-żwieġ. Ma taħsibx li ħajkollha effett il-fatt li għamilna daw l-inċentivi monetari? Alla ħares ikollha. What a fucking good answer. Mela, jiena naqbel miegħek. Għax jekk ikollna tfal għal 1500 euro, it would be a disaster. Alla ħares ikollha. That's my point. Inti meta tħares madwar id-dinja fil-fatt l-iktar pajjiżi li għandhom rata ta' fertilità għolja huma l-iktar pajjiżi fqar. Ġifieri naħseb jidher fil-quċċata hemm iċ-Ċad, u mbagħad warajh hemm in-Niġer, li dawn huma mbagħad is-Somalja li qas bil-kemm huwa stat. Issa mur jgħidli kemm l-inċentiv fiskali għandu ċ-Ċad u s-Somalja.
Le, assolutament għandhom l-oppost, Tajjeb, ġifiri thank you. huma below the poverty line il-maġġoranza tal-popolazzjoni qed nitkellmu. Ġifiri ma naħsibx li huma U l-iktar pajjiżi sinjuri? L-iktar pajjiżi sinjuri mbagħad għandhom l-oppost. Ġifiri inti għandek. Ġifri li inti qed tagħmel in-nies iktar sinjuri biex ikollhom iktar tfal antitesi ta' hija illoġika. Għalija il-loġika. Hija illoġika. U inti qed tgħid allura li dak li għandu jwassal biex ikollna birth rate iktar dak li insomma qed naqblu li nixtiequ. Hija li Il-valuri familjari. Il-valuri familjari. Iva, il-fatt li jibqa' jfisser għalina xi ħaġa importanti li mara u raġel ikollhom familja flimkien, illi ikollhom aspettattiva illi jekk hemm problema se jippruvaw jelbuha flimkien mhux mal-ewwel problema nitilqu rasna, illi biex ikollna inqas minn daw il-problemi għax ikunu daqsxejn iktar prevedibbli, rridu nagħlmu n-nies dak illi għandhom jistennew fi żwieġ. X'inhuma l-mistoqsijiet li rridu nistaqsu lil xulxin qabel ma niżżewġu, xi fisser tkun miżżewweġ il xi ħadd u mhux biss finanzjarjament, xi fisser li inti jkollok komunikazzjoni aperta ma' xi ħadd, xi fisser li inti ma timponix dak ir-rieda tiegħek fuq il-partner tiegħek, imma tipprova li fi żwieġ iż-żewġ partijiet isibu l-iżvok tagħhom f'dak li jixtiequ jagħmlu f'ħajjithom mentri il-partner tagħhom ikun proud bihom għax huma nies li taf kif inti mhux qed tagħmel li ngħidlek jien imma qed tagħmel xi ħaġa lik li inti kreattiv li inti u jiena qed napprezza dak fik imma mbagħad flimkien għandna familja li qed inkabruha b'ċertu valuri. Jien naħseb illi f'dak l-ambjent il-familja hija iktar propensa li jkollha tfal u inti tkellimna ħafna fuq reliġjon illum. Jiena sinċerament nemmen illi jekk xi ħadd ikun iktar kredenti realistikament, verament, iċ-chances li jkollok iktar tfal f'dik il-familja fejn il-partijiet għandhom ċertu valuri reliġjużi, kunu xikunu, ġifieri mhux qed ngħid kattoliċi biss, imma li they feel a sense ta' reliġjon all prevailing. Naħseb illi anke dawk ikollhom iktar tfal. Infatti, pereżempju naraw dan nies li huma membri ta' naf neokatekumenali li jkollhom ħafna iktar tfal minn your average Joe, you know, and Jane Doe fil-verità. Għax minkejja li għandek Alla li huwa ix-xerif li tibża minnu li konna qed ngħidu l-ewwel li speċta jikkastigak jekk ma tagħmelx hekk fl-istess ħin Alla jżommok accountable ukoll. U naħseb li inti tħoss li hemm sens ta' tajjeb u ħażin li jmur lil mir-reference point ta' x'għandi aptit jiena bħalissa. Naħseb dik hija tista' tkun ta' benefiċċju diment illi tkun ta' fiġġestixxi dik ir-relazzjoni b'mod illi inti temmen illi jekk jiena l-imġiba tiegħi tkun iktar tixraq dak li l-Alla tiegħi jixtieq minni. Iktar mill-li speċa tkun għax Alla punittiv u allura ħammur l-infern biex taqbdek dik l-ansjetà ta' U ħanejlek, il-reliġjonijiet huma deontoloġiċi, ġifieri rule-based. Tifhem? Issa meta inti tkun persuna li timxi iktar bażat fuq regoli, ikunu x'ikunu u li ma reliġjoni ikun, ma normalment huma rule-based għandek ċertu tip ta' regoli. Inti meta tkollok dik l-istruttura u mhux qisu ġo moħħu tista' tagħmel li trid meta trid kif ifettillek naf m'għandekx ċertu la għandek accountability laqas għax hekk jiftilli u laqas għandek direzzjoni. Meta inti tkun iktar rule based il-ħajja tiegħek, inti tista' timxi u tgħix ma' ħadd ieħor ħafna iktar b'mod kważi li intom qed temnu fl-istess regoli, fl-istess kollok inqas ċans illi tikklexxa fuq ċertu affarijiet ta' valuri. U allura jekk iż-żewġ partijiet ikollhom l-istess set ta' valuri within a religion u li jkunu kredenti tnej b'ċertu mod, għandek ħafna iktar chances naħseb jiena illi jista' jkollok ċertu sudizza fil-familja. Qed tgħidli isma' Deb allura minnu ma jemminx m'għandux.
ma jfisser xejn. Inti jista' jkollok valuri mhux ma niġix miżinterpretata. Inti jista' jkollok valuri u jistgħu jkunu valuri soda anke jekk tkun ateju. Ġifieri taf kif? U sa ċertu punt hemm nies li jgħidu isma' li jiena mien accountable għal ħadd ħliefi ifisser li rrid inkun iktar rigoruża ma x'naħseb li hu tajjeb u x'naħseb li hu ħażin għax m'hemmx Alla l-imbierek illi fil-ġenerożità tiegħu ħajaħfir li kull ma nagħmel. Ġifieri m'iniex qed ngħid illi kulħadd irid ikun Kattoliku jew kulħadd irid ikun whatever xi reliġjon. Għax inkella mhux se jkollu familja soda jew għax inkella mhux se jkollu familja kbira. Jien qed ngħid illi normalment meta nħarsu naraw illi daw il-laqdiet eċetera li jkunu daqsxejn iktar reliġjużi jew f'pajjiżi fejn għandek reliġjon qiegħda daqsxejn iktar tkun xi tkun ir-reliġjon iktar in the forefront, iċ-chances illi jkollok familji illi forsi jkunu iktar numerużi, iktar maqudin, hemm ċans illi tkun hekk naħseb għall-inqas jien. Probabbli jekk infittxu id-dejta turi li għandek raġunu li familji li jkollhom dan il-twemmin reliġjuż naħseb hija jien il-darba kont rajt studju li pereżempju jkunu inqas ansjużi. U naħseb li ġejja minn dawn il-parametri deontoloġiċi li qed issejja li qed tagħmel aċċenna li inti għax huwa bada bil-kontra. Soren Kierkegaard kien jgħid li liberty or anxiety is the consequence of freedom. Biex il-libertà sabiħa, imma l-libertà tista' tfisser kollox. U f'dak il-punt li inti tintabaħ li isma' kollox, se nagħmel Madonna. Biex ta' hemm din it-taxxa li hija l-ansjetà. Issa mbagħad in-naħa l-oħra hija r-riġidità ta' dawn ir-regoli. Jiena l-ewwel qedlek inti trid tiddiskuti fuq valuri qabel ma tiżżewweġ. Isu min ikun jemmen, min ikun kredenti u jkun kredenti fl-istess regoli, dak is-set ta' valuri diġà isek tkun iddeċidejt fuqhom mingħajr ma tkun qatt tispjegahom. U l-ewwel meta bdejt nsaqsik dik il-mistoqsija li totalment frakassajt li għatlek ma nafx kif ħansaqsijilek. Din hija speċjal mistoqsija, speċjal x'inhu l-periklu illi f'daqqa waħda inti kellek istituzzjoni billi bit-tajb u l-ħażin tagħha għamlet isu 2000 sena tiddistilla l-valuri tagħha biex imbagħad ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni tippreżentahomna huma ir-reference point etiku tagħna bħala individwi f'komunjoni ma' persuni oħrajn, f'komunjoni mas-soċjetà. Il-mument illi jinħoloq dan l-ispazju għax f'daqqa waħda issa isu iddeċidejna li jisma' l-Knisja għamlet wisbalji, red card, issa vaku. Il-moment illi l-individu naħseb jibda jażel għalih innifsu f'dak il-punt ħajimbet ċertu kaos għax dak li huwa tajjeb għalija u li huwa tajjeb għalik hawnhekk nitlu mbagħad fl-isfera ta' moralità relattiva. Mela. U jista' jkun li jiena naqli bilek, pereżempju, għalija u hija big deal li btielek aħna mhux kollha bnedmin u kollha għandna dawn l-eżiġenzi tagħna l fejn tiġi daqshekk bi-kbira. Għax m'hemmx qbil fundamentali ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Mela. Jiena nemmen illi hemm bażi ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin fejn jieħdlu drittijiet fundamentali tal-bniedem illi dawk huma across the board tajbin jew ħżiena għax huma fundamentali. Ġifieri id-dritt tal-ħajja, pereżempju, okay? Dik qed nitkellmu fuq fundamental human rights. U propju għax huma fundamentali huma bażiċi relatati mal-uman, dawk jiena nemmen illi huma tajbin across the board, jew ħżiena li tiksirhom across the board. Ma nemminx li dejjem huma assoluti għalkemm huma fundamentali għax jista' jkollok exceptions, imma l-exceptions qegħdin ukoll in the rule, ġifieri jekk inti għandek kwistjoni ta' dritt tal-ħajja, imma mbagħad biex tippreserva lilek innifsek jiena għandi dritt anki li noqtol xi ħadd jekk ġej joqtolni.
dik xorta qiegħda isa parti mir-regola, Mhux hekk? qed tifhimni, ġifieri huma fundamentali, huma bażiċi, ma jfissirx li huma assoluti, id-dritt tal-ħajja dejjem allura ħanħallik hekk u tiġi toqtolni le. Imma mbagħad x'intaqbeż dak is-saf ta' fundamental human rights, u mbagħad għandek drittijiet oħra illi jista' jkun li ma jkunux imħadnin l-istess jew ma jkunux looked upon l-istess f'kulturi differenti. Jiena nemmen illi jeżisti ċertu deontoloġija, rules illi għandna kulħadd we adhere to naqblu magħhom, imma mbagħad hemm element ta' drittijiet illi dal qed tajt int ir-relativiżmu b'mod kulturali bil-fors irid jeżisti. Għaliex mhux kulħadd jittwielet ġo kultura illi hija l-istess tip ta' kultura. U jekk inti twelid fl-Amazon, u jekk inti twelid l-Amerika, u jekk inti twelid Malta, u jekk inti twelid jiena f'Trinidad and Tobago, mhux ħajkunu l-istess. Mhux għax inti ħażin jew tajjeb. Allura nħoss li jekk nkunu stretti wisq li ngħidu kollox bleżat jew tajjeb jew ħażin, naħseb nkunu qed nagħmlu żball. Però nħoss li hemm the basic fundamental human rights illi dawk jeżistu għal kulħadd. Għal human beings across the board wherever we are. Huwa deontological relativism ngħidulu. Però daw il-regoli li tissejjaħ fundamentali, jekk niferixxi minna li qed tissejħilhom ukoll universali. Għandi raġun? Iva, għandek raġun, iva. Però hemm kulturi fej dawk li forsi jiena u inti nqisu universali, hemm kulturi ma jqisuhomx universali. Jiġifieri jekk immorru anke ftit lura fil-żmien pereżempju, kellek il-fenomenu, jekk tista' sejħlu fenomenu, tal-iskjavitu, fejn il-valur ta' persuna sewda. Konna ngħidu dak mhux uman, nistgħu noqtluh anke jekk irridu. Ma konniex ngħidu mhux uman, ma rridx nikkorreġik, ma konna ngħidu mhux persuna. Mhux persuna imma mhux Sekonda waħda. Jiena jidhirli ikkorreġuni jekk għandi żball li meta Jesse Owens rebaħ l-Olympics se jekk diħrafa li xi ħadd bellali. Adolf Hitler kien qal li dak huwa razza oħra. Meta kien rebaħ fil-100 meter dash. Bajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li se tinqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Adolf Hitler never directly said anything about Jesse Owens, mela gidba faħxija tajjeb, but he did openly denigrate black American participants. Mhux Jesse Owens speċifiku mas-suwed kollha, li inkludu l-Jesse Owens, ġifieri kelli raġun xorta. As non-humans before the games, with a popular myth claimed Hitler stormed out to avoid shaking Owens' hand. The reality was more complex. Hitler stopped congratulating any gold medalists after the first day and eventually chose to congratulate no one, including German athletes after being told to either congratulate all or none. Imma kienet timbet mill-fatt li kien jaħseb li kienu mhux bnedmin. Persuna waħda kien jaħseb hekk. Qed nitkellmu fuq Adolf Hitler. Persuna waħda illi ma jfissirx illi għax Adolf Hitler kien jaħseb illi n-nies ta' Carnagion skura huma non-humans, jiġifieri l-istra maġġoranza tan-nies jew li aħna jew whatever it is li kienu non-human, fil-verità li inti tkun human or non-human huwa mid-DNA. Inti għandek DNA uman u DNA mhux uman. Jekk id-DNA huwa uman jgħid Hitler huwa DNA uman. Ovvjament, li qed nistaqsi dwar huwa kemm kien hemm iżjed nies bħal Adolf Hitler illi kienu jgħidu isma' id-drittijiet universali huma universali għal min jixbaħni.
il-persuni li ma jixbħunix huma ma jxirqilhomx daw id-drittijiet li aħna tinsejħu universali. Inti trid tara wkoll għax daw drittijiet universali, eċetera. Aħna bdejna nħarsu lejhom kif inħarsu lejhom mhux daqshekk way back. Jiġifieri il-ħsieb kien evolva qabel kien hemm problema kbira f'min naħsbu li hu persuna jew min kien jiġi konsidrat persuna. Pereżempju, jekk tkun skjaf, m'intix konsidrat persuna. Jekk tkun mara, ma kontx konsidrat persuna. Pereżempju, min mhux konsidrat persuna ma kellux dritt tal-vot, mela l-iskjavu n-nisa ma kellhomx vot. Imma personhood. Issa personhood u being part of the human race huma żewġ affarijiet differenti. Ġifieri jiena min ħares lejn dal-aspett fil-leġislattiv u jitkellimni fuq personhood, ngħidilhom steer away from personhood għax pereżempju kumpanija hija person. Legal person. Legal person, imma hija person. Nittrattawha differenti mill-membri li jikkomponuha. Mela personhood hija verifical way of looking at rights. Iktar ideali hija li inti huma human rights. Infatti għalhekk fundamental human rights. Mela jekk inti uman għandek dawn id-drittijiet. Issa jekk inti uman jew le, huwa d-DNA tiegħek li jiddetermina jekk intix uman jew le. Però da inti qed tgħidu, issa isma' importanti Le, li dak li qed ngħid qed ngħidu biss biex nipprovoka biex inkomplu naħsbu. Stenna, ma jekk intix uman jew le xjenza tgħidu mhux jien. Li kulħadd li għandu din id-DNA tagħna jixraqlu id-drittijiet universali tal-ħajja, property rights, naf dritt tal-edukazzjoni forsi. Fundamental human rights. Issa wieħed irid jistaqsi għalfejn inti temmen hekk għax probabbli l-istra maġġoranza tal-bnedmin fl-istorja tal-bnedmin kienu jgħidulek isma' qed toħlu mhux min. Nifhem, il-pajjiżi tad-dinja firmatarji tal-konvenzjonijiet Ewropej u l-konvenzjoni The Declaration of Human Rights, etc. hija firmata u ratifikata minn ħafna pajjiżi fid-dinja. Jiġifieri this is not something that I have written. This is something which is international. But you endorse. But I endorse it. Issa, I endorse it għaliex naħseb u nemmen li vera hemm drittijiet li huma fundamentali li appartjenu għall-umanità as human beings from the inception minn mindu inti kollok mill-konċepiment, all right? So that is where you have rights, you start there, a human being. U jiena nemmen illi jekku għaliex il-bniedem bħala bniedem jiena nemmen illi għandu ċertu dinjità inerenti illi jixraqlu illi kollu dawn id-drittijiet. Isba għabdu naqra fuq l-individwu la ċentrajna fuq l-uman u d-drittijiet. Inti taħseb li l-individwu għandu jkun fiċ-ċentru tal-politika? Most definitely. L-individwu. Spiega ħinna naqdi. Mela jiena nemmen illi il-bniedem u għax propju nemmen f'daw id-drittijiet fundamentali umani, nemmen illi il-bniedem huwa reċipjent biex ngħidlek ta' drittijiet umani illi l-istat u persuni oħra irid josserva. Id-dritt tiegħi tal-ħajja u għana xenti mill-fatt illi jiena umana u allura mhux biss ikolli dritt, imma inti x'inhu dritt? Id-dritt jimporta illi xi ħadd irid jirrispettah dak id-dritt. Xi ħadd irid jipproteġih, l-istat irid jipproteġih. Mela jien għandi dinjità bħala umana illi minna jimbtu daw is-setta drittijiet illi l-istat irid jipproteġi. U dak huwa importanti għaliex huwa l-istat bil-membri parlamentari, etc. tiegħu illi fil-fatt jagħmel il-liġijiet li jistgħu jipproteġuni. Issa ovvjament fuq affarijiet li huma illum noħduhom for granted biex din hija self-evident għalina llum il-ġurnata mela affarijiet li huma negative rights l-istat hija ovvju illi inti ma tistax tweġġani, ma tistax tisraqni, tistax toħodli l-ħajja. Mbagħad hemm drittijiet li huma ftit konfliġġenti ma' xulxin, pereżempju Malta nħobbu niddibattu ħafna l-kaċċa, pereżempju. Mela jiena forsi kaċċatur u nixtieq nispara fuq għasfur. Inti forsi ambjentalist, ta?
mara ma nafx tiġi ambientalista, u tippreferi tara ħitir dal-asfur. It-tnejn qed ngħidu isma' no dritt mhux isni. It-tnejn qed ngħidu isma' jien għandi dan id-dritt. X'dritt? Jien għandi dritt nispara u inti qed tgħid inti għandek id-dritt U li li tosserva l-asfur. Li jaqa' taħt liema fundamental human right eżatt huwa dritt li tispara? Sekonda waħda. Il-fundamental human rights huma ċari. Dak huwa l-pedament. Okay. Sewa, dak asħan id-dibattu. Nitkellmu fuq drittijiet issa mhux fuq drittijiet fundamentali, għax konna qed niddibattu drittijiet fundamentali. Eżatt, mela. Sorry, ma miltix ċara li għamilt id-digressjoni? No. Stret nislak jellum. Sorry, ma huma differenti. Xedu l-point of order, dak xedu l-point Mela, le, għara fuq il-fundamental human rights, bil, special negative rights, ġili jkunu konfliġenti wkoll, Għatta, le ħaġa ta' negative rights, jew immaġinajt. Ta' negative rights, imma jien qed ngħidlek negative rights. Inti mort minn fundamental human rights. U mbagħad spjegajt x'inhu ma negative rights. Ma negative rights jista' jkunu any rights, negative u positive, imma jaqa' qabel konna qegħdin nitkellmu fuq fundamental human rights, fuq the right to life, the right to religion, the right ġifieri. Eżatt, mela. La darba hemm bil. Issa dritt li tispara fuq asfur ma jidhirlix li taħt tibda fundamental human right. Dik li provajt ngħidlek. Agreed. Però jiena u inti tnejn individwi. Mela. Ħanipparkjaw il-fundamental human rights. Ok, ħanitkellmu fuq rights. Fuq issa ħanelevaw, ħamma l-morru s-saf li bis tal-konverzazzjoni. Li huma drittijiet li jikkompetu ma' xulxin illi fil-charter tal-UN mhux qegħdin daw, imma qegħdin tnejn min-nies fis-soċjetà u aħna qed ngħidu sma' jien għandi dritt nispara u inti trajt jien għandi dritt nara u nitpaxxa bl-asfur. Ok. Fil-kuntest li qed ngħidu li nitfgħu l-individwu fin-nofs tal-policy making tagħna. Minn dawn iż-żewġ individwi, kif ħan iddeduċu min għandu l-iprem dritt? Le. Inti biex tħares. Le, ġvir ma nistawx. Le, mux ma tistax. Għax inti saqt id-diskuti l-iprem dritt. Meta inti tidħol fuq fundamental human rights, tista' titkellem fuq l-iprem dritt. Sewa. Għax huma drittijiet fundamentali li huma l-iprem. Meta qed titkellem fuq drittijiet oħra, qed titkellem fuq liema drittijiet għandek il-maġġoranza tal-konsens biex parlament jiddeċidi fuq. U bat terġa' tidħol demokratija. Iva. Għax id-demokratija liberali tħares biss. L-iprem drittijiet huma drittijiet fundamentali. Dawk li ma jitmessux. U mbagħad anki within those rights għalkemm aħna dejjem ngħidu hemm different schools of thought, imma il-fundamental human rights m'għandhomx skaletta normalment. Ġifieri aħna ngħidu peress li huma fundamentali, m'hemmx wieħed aħjar minn ieħor. Imma hemm dawk id-drittijiet within the fundamental human rights illi huma il-bażi tal-drittijiet. Per eżempju, the right to life għal min jemmen li m'hemmx skaletta għandu l-istess piece ta' right to practice your religion. Imma fil-verità id-dritt tal-ħajja jekk ma inti ma tinix lilu ma tista' qatt tipprattika the liberty to practice your religion għaliex ma tkunx teżisti. Mela allura jekk jiġu in competition ma' xulxin jirbaħ the right to life. Dak huwa l-iprem. Għax minnu jiġu naxxenti id-drittijiet l-oħra kollha. Okay? Ġifieri hemm ċertu affarijiet illi anki għalkemm ma nħossux li hemm skaletta x'huma kollha importanti b'mod fundamentali, imma pereżempju dritt tal-ħajja jibqa' l-iprem dritt. Li minnu huma naxxenti id-drittijiet l-oħra. So meta jaħbad ma' drittijiet oħra, the right to choice minħabba privacy, minħabba, the right li tagħmel it-trit b'ġismek, etc. But the right to life ħaj preċedi. Bela, qed fuq l-abort u ħanitkellmu dwaru. Jiġifieri biex nara li ftehmna qed ngħidu li hemm il-fundamental human rights li dawk huma intokkabbli. Iva. Fil-iskaletta tal-fundamental human rights għandek the right to life bħala l-iktar
importanti għax schools of thought minn differenti, pero jena le, I mhux hekk, adhere mhux to hekk, that mhux school of thought. Qed ngħidu kif tara d-dinja Deborah Xkemri. Mbagħad imma f'demokrazija liberali għandek hemmhekk tidħol hemmhekk tiskatta l-opinjoni pubblika, ngħidu, l-opinjoni elettorali. Iva. Sewa. Ġifieri il-demokrazija liberali trid tissalvagwardja dejjem the-university, ġifieri f'daqqa waħda ma nistgħux niddeċidlu isma' għax il-mastek iddeċidiet ħanamlu ġenoċidju minħobb il-Juve pereżempju. Eżatt. Imma, all right, mela, u hekk torganizza il-ħsieb politiku tiegħek. Iva. Mela, xtaqt nistaqsi xi ħaġa li temes ma dak li konna ngħidu l-ewwel fil-verità. Meta konna ngħidu fuq dil-biċċa xogħol tal-birth rate mhux birth rate. Għajr l-inkwiet ekonomiku li special ekonomisti ħafna jilmentaw dwar jew wissuna dwar li l-ekonomija tista' timplodi jekk inti ma jkollokx biżejjed tfal biex ħalsu l-pensjoni, jitlu fix-xogħlijiet, eċetera. Tinkwieta li n-nazzjon Malti għad xi darba josfor? Nazzjon Malti minnu? Nazzjon Malti ġej minn ħafna nazzjonijiet. Naqblu. Ġifieri U se jinbidel f'ħafna nazzjonijiet. Speċjalment hawnhekk qed tisfida anke d-definizzjoni ta' nazzjon. Ġifieri il-Malti jekk aħna naħsbu illi hawn xi Malti illi tradizzjonalment ġifieri bħala massa ta' nies qed ngħid issa mhux individwi jiena twilit Malta u jien Maltija. Okay? Il-ġenituri tiegħi Maltin. Imma eventually jekk immorru lura fi żmien, ħansibu xi ħadd fir-razza tiegħi li ġej minn x'imkien ieħor. Allura jekk minn flok ta' qabli imma ta' warajja jkunu minn x'imkien ieħor, is that a problem? Should it be a problem? Jien ma naraħiex. Jiena nħossni li għandi identità Maltija, li hemm xi ħaġa li taqadni, imma li nitkellem qisu il-Malti, qisu l-pur ta' Hitler ngħidlu jien li Malti hemm xi Malti li minn ancestri li m'għandux tejnt tal-ebda nazzjoni ieħor imma Malti pur u nibet minna u baqgħu. I don't think it is something feasible li naħseb hekk u I don't adhere to it. Imma jekk ma jkollniex din id-definizzjoni pura ta' x'inhu Malti. Għandek definizzjoni oħra nazzjon Malti? Il-nazzjon Malti ġifieri għandek nies illi jitwildu għaw, joqdu għaw, jagħmlu l-familja tagħhom hawn, qed jaqlaw lejxin tagħhom Malta. Ġifieri taf kif ġifieri jiena Maltija, jekk anke jekk immur jiena f'Sasqalli u sa fejn irrid imma jiena ngħixha u għandi l-eruq tiegħi jiena xorta Maltija nibqa'. Imma ġifieri din qisu din l-fissazzjoni kbira. Jiena nemmen illi il-Maltin għandu jkollhom pride. Pride fiex imma. Ngħidlek pride għaliex jiena meta qed ngħid jiena Maltija. Ġifieri m'iniex qed nelimina li xi ħadd illi għandu l-ancestry tiegħu minn x'imkien ieħor jista' jkun Malti. Imma fl-istess ħin jekk jiena qattajt ħajti tiegħu immu jildaw, nejxaw, u għanna jien naf il-festi li jena nħu pjaċir bihom li huma sinonimi ma' Malta li għanna il-bandira tagħna bċertu jien naf storja, ċertu qlubija tal-Malta. Jiena dak kollu proud bih. I don't adhere b'dil fissazzjoni li qisu għanna xi ħaġa speċjali iktar minn ħaddieħor għaliex delineati minn dil-gżira. Ġifieri, I think that people come and go along the years and, you know, huma daw in-nies li jgħixu fil-kultura tagħna, fil-ambitu tagħna li at this point in time jiffurmaw parti minn dal-pajjiż u minn dan-nazzjon illi huma tajjeb illi ikollhom ċertu sens ta' identità bejniethom, imma mhux iffissazzjoni żejda li qisna x'naraw xi ħadd tal-kulur mela da jtejna rasna da mhux Malti. Jiġifieri mhux Malti. Jien għandi nies jiġu minni li huma ta' Karnaġġon skura.
Naf għandi nies li jiġu minni li miż-żewġin u kienu miż-żewġin jew kellhom tfal minn nies li huma barranin. Xiġifieri għax għandi kuġini tiegħi jew nies jiġu minni ta' karnaġġjon differenti xi ħadd irid jgħidli li dawn mhumiex Maltin. No, twildu hawn, jgħixu hawn, għandhom l-ancestry tagħhom li jekk tmur il-bot, mhux daqshekk il-bot daqskemm immur jien imma naqra inqas il-bot. Huma minn x'imkien ieħor. So, ġifieri. Hemm affarijiet fil-kultura Maltija li taħseb worth it li naraw li ma jintilfux? Naħseb kull kultura jkollha pride f'ċertu affarijiet tagħha. Ġifieri jekk tmur jien naf pereżempju soċjalment kif qed ngħidlek, jiġifieri jekk aħna nħobbu l-festi, jekk aħna nħobbu whatever it is illi aħna nħossu illi għandna affinità ma' dan l-oġġett għaliex huwa Malti. Għalfejn mandu. Per eżempju, nħobb ħafna l-festi, nħobb ħafna l-fireworks u x'naf jien. Ġemża ġiħat joqgħod jiġi jgħidli li jrid ineħħi l-fireworks u dan ngħid jaħsra daw minn daqżaw affarijiet iridu jneħħu. Naf, għaw daqżaw problema affarijiet kollox il-fireworks li jogħġbuni. Jien naf jien, per eżempju, jiena jdejjaqni ħafna meta jiena fil-bini jkun ikraħ per eżempju, naħseb għandna nuqqas ta' sens estetika gravi. Nħares lejn il-bini l-antik and I wish illi immorru lura l-dissens ta' sbuħija fil-bini. Eżempju, jekk tgħidli ġifieri taf kif u hemm ċertu affarijiet illi għandna illi x'intħares lejhom l-iswar, parti forged l-identità tagħna magħhom ukoll. Jiġifieri dawn affarijiet huma affarijiet sbieħ naħseb. L-ħardarba kuna nitkellmu u ma nafx kif wasalna biex nibdew nikkontemplaw dil-idea illi anka fl-assenza tal-Knisja li tagħtik isek din il-weda li hemm xi ħaġa aktar sagra tagħtik aspirazzjonijiet biex inti tagħmel l-affarijiet iktar sbieħ. Fil-fatt l-iktar affarijiet li l-bniedem qis sbieħ ħafna minnhom ġejjin minn reliġjon xi naf it-Taj Mahal, xi moskeja pereżempju ta' ħrabli tat-Turkija. Għaliex inti s-sabiħ normalment assoċjat ma' dak li tħobb, ma' dak li għandu sens ta' valur għoli għalik. It-Taj Mahal, semmejt it-Taj Mahal, huwa tempju li huwa jisu qabar ma nafx tista' sejjaħlu. Mużolejhom, ma nafx il-kelma Maltija, illi xi ħadd tagħmel għal maħbuba tiegħu. Għax kien iħobba u għax rid illi itija taf kif dak illi hu xiraq għalija u issa għax hemm dik iċ-ċertu sens ta' imħabba kważi il-knejjes li mħabba lejn Alla. Allura inti tipprova illi f'dik il-knisja turija dik is-sens ta' li inti you're looking up to someone, isbuħija li inti tagħmel, li inti trid qed tadura lil xi ħadd u inti da tagħmlu b'mod li l-oġġett mhux xejn ħammorru għax dik ma tfisser xejn, imma ħanirranġah b'mod li niddekorah li nagħmlu sabiħ li inti ċertu valur leh, tagħmilha. Jekk aħna qegħdin ngħidu pereżempju tkellimna reliġjon, il-festi għalfejn nżejnu it-toro u nagħmlu dal-affarijiet għax nemmnu li jekk qegħdin nuru li hemm xi ħaġa ta' preġu, xi ħaġa sabiħa qed intik importanza. Għalfejn xi ħadd li nħobbuh intu ħin naf ġieli ġiżrana jew whatever biex nuru li jiena qed xi ħaġa ta' preġu għalija li qed inti jielek jew qed nagħmilha għalik. Dik hija xi ħaġa li turi li għandek dan is-sens. Issa fil-ħajja meta inti kollok istituzzjoni pereżempju li inti tija ċertu valur. Il-binja tal-qorti. Ma tkunx għaddej mitri u timmisja dik il-binja tal-qorti. Il-binja ta' parlament pereżempju. Għax qed ittieħ importanza qed tipprova tagħmlu sabiħ kemm jista' jkun fi żmienek orrajt nifhimha. Imma qed ittieħ ċertu żbuħija. Issa fir-reliġjon meta inti għandek din l-imħabba lejn għax semmejt l-reliġjon, għandek din l-imħabba to a greater being tant huwa kbir li inti laqas tista' tasal biex tifhmu
daqshekk qed intik importanza u qed neżaltak, allura l-affarijiet li inti tagħmel biex turi dik il-leap bejn in-normal u dak li huwa ħafna iktar minn normal, normalment fil-knies issib affarijiet li hu m'intix ħassibhom just f'qeni binja. Fil-fatt l-affarijiet kollha li semmejt huma kollha reference point għall affarijiet li huma ikbar minna. Jekkux pereżempju l-kunċett fantastiku tal-liġi. Liġi l-ġustizzja. Il-ġustizzja. Jekkux l-idea fantastika ta' parlament fejn ħan iddiskutu il-nazzjon u ħan mexxu n-nazzjon qudiem. U jekkux knisja. Li kien għalija interessanti, reċentament kont qiegħed il-Ġermanja u Berlin u tara il-parti fej kienet komunista kienu jibnu ikraħ ta' xi ħaġa, ġifieri xejn ċapep tal-konkos kienu vera utilitarian. Ġifieri il-bniedem m'għandux aspirazzjonijiet għal affarijiet li huma sbieħ jew mannif, huwa unit ġo magna u dil-magna għandha output. Jiena l-utilitarianizmu ma jogħġobni fl-ebda forma tiegħu, I don't adhere to it. Qatt ma kont u qatt ma ġobni. Konna t-najdu fuq, xem wert t-preserva u inti għettajt, ebben ma affarijiet li huma aktar fundamentali minn festival, per eżempju, fil-West, għanna l-ideja ta' suq ħieles, la darba badnija fuq il-komunizmu. Li jena li għall-ħares jintelef il-konċett ta' suq ħieles, jew jinnaf, per eżempju, liberal democracies. Il-Malti, fit-tradizzjoni, fil-kultura tagħna, tara xi ħaġa li stedija Herman il-Fuix. Mistoqsija naħseb illi is-sens tagħna ta' għaqda. Għaqda. Aħna inħossu hekk inħoss bħala nazzjon illi pereżempju fl-antik kellek ħafna għaqda familjari. The sense of belonging li inti tiġi minn li tkun maqut in groups jista' jkun xikun reliġjożament, familja. Is-sens ta' għaqda hija xi ħaġa illi meta nkun qed inkellem nies li mhumiex Maltin dejjem jgħiduli kemm striking, kemm għadkom tinħassu maqudin. U xi kultant naħseb illi jista' jkun illi xi ftit bdiet tintilef. Pereżempju, jiena nħobb ħafna l-familja tiegħi. Nifieri kull min jafni di jafa x'tanti ovvja. Illi, you know, it goes without saying. Inħobb inżomm il-familja maquda, inħobb il-fatt illi aħna namlu affarijiet fl-imkien, niprofaw nżommu tradizzjonijiet u niprofaw noħolqu tradizzjonijiet għal-familja tagħna biex actually nibqgħu namlu affarijiet fl-imkien għaliex dak is-sens ta' da bejnietna huwa xi ħaġa li naħseb huwa xi ħaġa tremenda sabiħa biex nippreservha u ngħadduha. Pereżempju jiena nipprova ngħaddiha t-tifel tiegħi li wkoll jekk ikollna xi ħaġa tal-familja alla volja għandu 20 u forsi ħadd ieħor jippreferi jitlaq il-barra u joħroġ. Jekk ikollna xi ħaġa tal-familja jiġu bħalma jiġu l-kuġini tiegħu bħalma nkun hemm aħna l-aħwa. We do it all the time. U naħseb illi din hija xi ħaġa illi hija sabiħa wisq illi jkun ħasra nitilfuha. U ġieli meta nkun qed inkellem nies li huma Maltin stess u jgħiduli maħna m'għadniex nagħmlu hekk. Inħossa weġa ta' qalb għaliex naħseb illi min jitlifa qed jitlaf xi ħaġa meraviljuża sabiħa is-sens ta' għaqda, speċjalment l-għaqda familjari jiena. Naħseb xi ħaġa li timbet meta nisma' biex kif qed tipprogressa l-affari biex ukoll nipprova norbot ma' dak kollu li qed ngħidu. Meta niġu għal kif evolvit il-kultura tagħna u aħna jiena grat li ngħixu f'demokrazija liberali u li l-individwu huwa importanti fis-soċjetà tagħna, mbagħad jien bil-karattru tiegħi kif inhu iktar u iktar tkun diffiċli li kieku ma kienx hekk għalija. Però kultant naħseb illi
l-individualizmu li huwa tant importanti għal-West ukoll li wassal biex jatomizżana. U dik jista' jkun li fl-aħħar mill-aħħar fiha żerrija tad-distruzzjoni tagħna stess. Tant illi meta tħares lejn il-pajjiżi li pereżempju mhumiex jagħmlu tfal, huma il-pajjiżi, anke pereżempju jekk tara fl-Ewropa, huma l-iktar pajjiżi liberali li jiddeċiedu isma' jiena individwu u nista' nagħżel għalija nnifsi il-prijoritajiet tiegħi x'inhuma. U nerġa' ngħid imnalla l-affarijiet hekk. Però naħseb li hemm konsegwenza għaliha illi Imma tista' tiġi forsi, atomizzata. John, forsi naħseb illi naħsbu li żewġ affarijiet ma jistgħux jikkombaċaw flimkien, mentri jistgħu. Naqbel. Però biex Inti siġra jista' jkollha ħafna frijaj. għad ma qbatix il-metafora. Siġra jista' jkollha ħafna frijaj Naqblu. li kollha jmorru għal rashom. Mhm. Imma jekk inti tara you take a step back, qed tara s-siġra sħiħa. Mhm. Ġifri inti jista' jkollok nies li fil-familja kulħadd jagħmel l-affarijiet li jħoss li huwa tajjeb fihom, naf jaċċella f'xi ħaġa jew jieħu gost jagħmel xi ħaġa jew ikun individwali ta' kif jilbes, ta' kif jaġixxi, ta' kif, imma fl-aħħar mill-aħħar xorta jista' jkun maqud ġo familja illi jekk taraf tkun tajba. Jiġifieri tapprezza il dak li jkun membru tagħha fl-individwalità tiegħu. Jiena l-familja tiegħi mhux kollha bħali. Pereżempju jiena tifla minn erbaħwa. Kollha għandna karattri kompletament differenti. Jien naf pereżempju għandi oħti l-kbira riservata ħafna. Xiri kif tistaqsi lil kulħadd min jaf lil ħuti, probabbli lilha ma jkunx jafa. Qed tifhem? Jiġifieri għandi oħti żgħira babbli ħafna taf il-dak taf il-ieħor hija wkoll dak it-tip. Imma mbagħad bħala characters, bħala xogħlijiet, bħala kemm nafu nies, bħala fiex neċċellaw aħna fiex aħna tajbin, kollha totalment differenti minn jgħallem, minn kien pulizija, minn speech therapist, ġifieri totalment differenti. But we respect each other to the point illi meta nkunu qed nagħmlu xi ħaġa, we are happy for each other. U xi kultant din insiba nieqsa f'ċertu instances li n-nies qishom jekk jiena naħseb illi l-individwalità tiegħi hija importanti, ifisser li x'nagħmel jien biss huwa tajjeb u x'nagħmel jien biss huwa importanti u x'għamel. No. Inti tista' dak illi għamlek int tagħmlu tajjeb b'mod illi, it's important, imma fl-istess ħin tħalli spazju biex ukoll ħadd ieħor tara f'inhu tajjeb u tara x'jagħmel. Jiena meta jkollna xi ħaġa ta' ħuti pereżempju, jien naf għandi oħti żgħira scout. Pereżempju jien meta ngħid żgħira mhix żgħira xi tifla żgħira ta' imma she's a scout. Meta ikollhom l-affarijiet tal-scouts, aħna l-familja tagħha li maħniex scouts, immorru. We all go. Ġifieri aħna morru li klitt tal-scouts. Jiena ġieli mmur insajrilhom minix scout. Qed tifhem? Ma jafu li ħobb insajru whatever, so ġieli nagħmilhom. Jifieri ikun hemm affarijiet illi aħna nagħmlu li nidħlu f'ħajja xulxin biex neżaltaw il-fatt illi inti bħala individwu dan għalik huwa importanti u aħna because we are your family we support it. So jista' jkollok individwalità u għaqda at the same time u fi respect each other. Mela l-darbohra toħos li frakassajt mistoqsija jiena. Nasibet inhu waħda tal-lejla jew t-tielet. Li qed tipprova ninvestiga huwa jekk hemmx relazzjoni bejn żieda fil-narrativ fit-twemmin li l-bniedem għandu jkun iktar individwu nqas milli parti minn kollettiv. Li ma filosofija inħoss li saret tipprevali iktar ma' żmien. U l-fatt illi pereżempju qed nagħmlu inqas tfal għax għandna aspirazzjonijiet oħrajn li l mill-familja pereżempju. Dik bejn wieħed u ieħor qasna fjekkux mistoqsija jew statement għal essej.
id-diffikultà tiegħi biex nara how you're framing this argument. Maybe I'll try to make, rather than ask a question, maybe I'll make a statement. Nipruvaw hekk. Għax qed insiba diffiċli to dissect Eh, and put it back together. Me too, coincidentally. So, il-sibtija huwa qed naraw illi il-pajjiż u l-West in ġenerali iktar ma jsir affluenti inqas qed ikollu fertility rate baxxa. Din l-affluenza naħseb li jiena tagħti aċċess għandies biex ikunu iktar self-sufficient, li kun jistaw jibnu ħajjetom għal rasom. Aktar minn hekk, għax nasib iż-żewġ affarijiet mbagħad jiġru flimkien in parallel jew in tandem ma' xulxin, tibda tipprevali iktar l-idea ta' isma' jiena ċ-ċentru, in-nexus ta' x'għandi nagħmel bħajti, għandi noħodhom dawn id-deċiżjonijiet. U iktar ma sir biex ta' sekolari s-soċjetà qas m'għandek il-reference point huwa alla, iktar huwa faċli biex in-nies jibdew jagħmlu dawn l-affarijiet. U anke pereżempju jekk tara fir-reklamar ħafna Coke, iPhone u affarijiet biex sibna aktar Me, myself and I. Yes, center. Issa jiena dik inħoss illi hija xi ħaġa a grosso modo pożittiva. Però il-perturbazzjoni u r-riflessjoni tiegħi hija dejjem hemm payoff, dejjem hemm trade-off, dejjem hemm opportunity cost. U qed nistaqsi jekk dak l-opportunity cost għal dan l-individwaliżmu dan li jiena nista' insus wara d-destin tiegħi kif jiena nippreferi, il-prezz tiegħu wiex inqas koeżjoni soċjali. Li ma inqas koeżjoni soċjali twassal għal dan li inti qed tesperjenza nies jgħidulek li jaslu tlifniha li hija xi ħaġa li hija mhux sabiħa. U wkoll isma' jiena nista' nibqa' playboy, jiena nista' nsus wara l-karriera, jiena nista' nagħmel ħafna affarijiet oħra li mhumiex nagħmel il-babies. Issa fimt eżattament ċed tgħid. Jiena, sorry. Wasalna. Iva, issa fimt eżattament ċed ngħid. Imma jien naħseb li teżisti distinzjoni bej li nkunu individwali u li nkunu individwalisti. Mela, li jiena nkun nagħti importanza lil dak li huwa individwali għalija, illi jekk xi ħaġa hija importanti jiena nista' nħoss li nista' nagħmilha u nesprimi ruħi kif nixtieq, dik hija xi ħaġa li jiena nħoss li hija xi ħaġa tajba. Li jiena ma jkollix insegwi lil xi ħadd jew lil masess għaliex il-masess jiddettaw, jiena jkolli dak l-individwaliżmu u li jkolli dritt għalih kważi kważi, dak huwa importanti. Imma fl-istess ħin illi da jiġi translated fl-inkunu individwalisti, jiġifieri neżisti jienu jien biss, dak huwa ħażin. Ġifieri li jiena inkun persuna li l-individwaliżmu tiegħi nista' nesprimih, nista' ngħixu, that is something which is positive. Fid-drittijiet ċivili, pereżempju, ħdimna ħafna għal min hu pereżempju transgender. Ħdimna ħafna għal min hu pereżempju gay li m'għandux għalfejn iħossu illi huwa b'xi mod emarġenat, li huwa differenti, li jekk inti tħobb nies tas-sess tiegħek għandek kull dritt. Dak jiena nħoss illi huwa tajjeb. Jiġifieri mhux għax il-maġġoranza tan-nies huma eterosessuali totalment ninsew illi xi ħadd illi mhuwiex eterosessuali m'għandux id-dritt illi individwalment jesprimi ruħu, iħobb, jgħix il-ħajja li jridu mingħajr biża', mingħajr ma jrid joqgħod taħres fuq spallieħ, mingħajr ma jħossu meddet mis-soċjetà, mingħajr ma jħoss li jrid jaħdem iktar biex ikollu l-istess xogħol jew l-istess paga jew biex ikollu drittijiet bażiċi li għandi jiena li forsi ma naderixxix ma dik jiena eterosessuali u ħadd ieħor forsi mhux. Imma
Li mbagħad dik nitranslejtjawha fl-inkunu individwalisti mela li biex jiena nieħu dritt tiegħi kważi nċaħdek minn tiegħek, dik ma toġobnix. Ħantik eżempju li qed jiġini f'moħħi, forsi hemm oħrajn ma mhux jiġuni f'moħħi. Li jiena ngħix f'pajjiż illi l-minoranza ta' reliġjonijiet oħra most definitely hija mhux biss tollerata x'il-kelma tollerata ddejjaqni, imma we welcome them, you know, ġifieri li inti tkun Mużulman, li inti tkun tax tal-ima, jiena mhux nittollerak, qisu inti għandek xi ħaġa li jiena nħaddan il-diversità ta' reliġjon u nieħu pjaċir li hawn nies li huma diversi jgħixu f'daqqa. Però timponilix dik ir-reliġjon tiegħek u tnaqqas xi ħaġa mill-UTA għaliex b'mod individwalist inti qed tgħidli dak li nemmen fih jiena huwa issa iktar importanti minn dak li temmen fih inti. L-individwalità tiegħek thank you, tista' tgħixha. Imma don't qisu ġejt u ħadd tagħmel id-dritt tiegħek iktar importanti minn ta' kulħadd. Mela jekk inti f'Malta ir-reliġjon predominanti tan-nies anke kostituzzjonalment, etc. hija reliġjon Kattolika, tiġix tipprova tneħħili salib minn ġo klassijiet. Thank you very much. Ġifieri jiena napprezza kull reliġjon, intihom kull dritt li ikollhom moskej li ġifieri no problem with me. M'għandix problema. Però jekk aħna bħala nazzjon, in-nazzjon iddeċida anke fil-Kostituzzjoni tagħna għandna li aħna Roman Catholics, tiġix tipprova tgħidli li issa jiena qed indejqek b'xi mod għaliex jiena qed nagħmel is-salib fil-klassijiet. Sorry. That is something which goes minn jiena qed nirrispettak bħala individwi u bid-drittijiet tagħkom għal li intom tippretendu li dak id-dritt li inti tkun individwali għamlek qisu għandek xi drittijiet oltre u li taħat ieħor mhumiex importanti u li tradizzjonijiet mhumiex importanti għaliex tiegħek iktar importanti le. Ġifieri naħseb illi daw iż-żewġ affarijiet meta tqishom f'daqqa huma id-distinzjoni ta' dak illi kont qed tgħid int. Ġifieri jiena nemmen illi għandna anke bħala persuni ikollna drittijiet tagħna illi nesprimu ruħna u ngħixu dak illi aħna nemmnu b'mod individwali, imma mbagħad irridu nirrealizzaw illi aħna bħala individwi fid-dinja maħniex waħedna, illi aħna parti minn soċjetà, illi rridu ngħixu ma' ħaddieħor, illi anke fl-individwaliżmu tagħna aħna parti minn xi ħaġa ikbar, and if it doesn't work as a group, it won't work at all. Għaliex id-drittijiet tagħna bħala individwi itihomna l-kollettiv, Jiġifieri jekk jiena dak il-kollettiv mhux se nirrikonoxxih, I'm shooting myself in the foot. Huwa l-kollettiv li jtik id-dritt individwali. So inti tirrikonoxxi l-fatt illi inti parti minn xi ħaġa ikbar. Mela, dil-biċċa xogħol ta' aħna Roman Catholics. Kostituzzjonalment, ma jdirx li tajt li aħna kattoliċi. L-Kostituzzjoni tajt li l-Knisja għandha l-jett, jew dritt, ma xek drittu jett. Kattolika Apostolika Rumana sa fejna fien. Li l-Knisja Kattolika dili Kattolika Apostolika Rumana. Għandha dritt illi B'rispett lejn reliġjonijiet oħra. li tajdilna x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, speċi għandha din id-dritt. U dan naħseb id-dritt kostituzzjonali jew din ir-regola liġi kostituzzjonali. Hija stat ta' fatt illi hemm miktub illi Malta hija Kattolika Apostolika Rumana. To my knowledge hekk hekk miktuba. L-oħra minn għalija kienet illi kull li fl-iskejjel għandna nagħlmu fl-iskejjel kollha
għanna nalmu il-reliġjon roqa u Mux kattolika. sammerik fuq, ta' ġifiri di, għax. Jidir li xaġek. Mela, isma, passiħor spex ta' drittijiet ċivili illi reċentament ukoll il-pajis prova jiddiskuti b'ħafna akrimonija kien l-abort. Iva. Issa, jiena qabel Malta kont għamilt id-deduzzjoni mela di favur id-divorzju, favur l-eutanasja, mela favur l-abort, għal-probabilità. Però kont skorret fl-assunzjoni. Skorret ħafna. Kont skorret ħafna fl-assunzjoni tiegħi. Min fej nġiba spiex ta' min jadvoka l-abort, jgħidlek isma' dan huwa ġismi, jien għandi dritt li niddeċiedi jekk ġewwa ġismi inkabbarx ħajja jew le. Biex ta' min inti biex tiddeċiedi x'nagħmel b'ġismi. Mela, sakemm inti qed tiddeċiedi fuqek u fuqek biss, jiena inħoss li bniedem għandu jkun liberu u fuqu id-deċiżjonijiet fuq ġismu joħodomu. Imma fejn jidħol l-abort, int m'intix qed tiddeċiedi għalik. Inti qed tiddeċiedi fuq uman ieħor illi għandek jgħix ġo fik. So id-deċiżjoni tiegħek mhux se timpatta lilek u mhux se timpatta lilek biss, imma se timpatta ħajja umana oħra. Jiġifieri hawnhekk għandna żewġ drittijiet illi huma konfliġġenti. Għandek wieħed id-dritt li inti għandek id-dritt fuq ġismek tirriproduċi, eċetera, eċetera, u għandek id-dritt fundamentali tal-ħajja li hemm ġo fik. U minn dawk iż-żewġ drittijiet jirbaħ id-dritt tal-ħajja tal-umani li hemm ġo fik. Għandi d-diagram hawnhekk to prove it. Ftemna. Ġifri, kont pittos ċara, m'hemmx tistaqsi iktar. Issa, l-lum, biex għajla għet, għana naħseb konet nitkellem fuq l-eutanazja, minn hemmhekk bdiet. Jistajkum. Nafx tant nitkellem fuq affarijiet. U tant kellimni fuq affarijiet. Ġifiri, zom sekonda, jgħaf wahda, stop. Brinġejt il-kazin ma tafx fuq xiex tkellimt. Għax naħseb l-ewwel darba fuq il-familja. Fuck, għandek raġun inti. Ok. Għart, t-tini darba fuq l-eutanazja, ma. Mela, għalfejn inti daqsek intiża li Malta għandu jkollna l-eutanazja? Għaliex nemmen illi parti mid-dritt tal-ħajja u illi inti f'dik il-ħajja ikollok decision making powers. Sakemm ma tkunx qed timpinġi fuq drittijiet ta' ħaddieħor. Mela sakemm qed titkellem fuq ħajtek u dak id-deċiżjonijiet li se tieħu fuq ħajtek u madwar ħajtek biss u allura mhux bħall-abort, mhux qed timpinġi fuq dritt ta' ħaddieħor, inti għandu jkollok id-dritt li tieħu d-deċiżjonijiet kollha li tixtieq fuq ħajtek. U ħadd ma jżommok milli toħodhom. U allura l-eutanasja illi sakemm tkun volontarja, ovvjament mhux imposta fuqi, ġieli mhux imposta fuqi bl-ebda mod, mhux qed nitkellmu fuq eutanasja illi xi ħadd jiena forsi ma nkunx qiegħda f'sessija u xi ħadd jiddeċidi li jisma' di ħadbati inqas tagħmel aħjar with end her life. Le, qed nitkellmu fuq eutanasja dak li nemmen fih jien illi hija deċiżjoni illi qed nieħu jiena fuqi nnifsi mingħajr pressjoni minn ħaddieħor biex jiena illi wasalt fl-aħħar ta' ħajti flok nagħmel żmien jisni biex ngħidlek torturata xi minix qiegħda in good health to the point illi qed imbagħti pereżempju, eċetera, jiena niddeċidi li għandha tieqaf qabel u sforz illi jiena għandi id-dinjità tiegħi illi ma nixtieqx illi tiġi kalpestata, li nħoss li jekk inħalli din il-ħajja tibqa' għaddejja u jiena qiegħda f'dal istat illi forsi anki niġi ma nkunx naf x'qed nagħmel, pereżempju jiena waħda mill-ikbar phobias li għandi illi ma jkollix kontroll ta' moħħi għal xi ħadd li jgħix ħajtu
taf kif? Jekk ma jkollokx kontroll ta' moħħok, huwa permess li toħodha d-deċiżjoni. Le, imma f'dak li qegħdin nipproponu u qed ngħidlek għal qiegħda parti mill-grupp li qed jipproponi l-liġi allura b'dan mod qed ngħid nipproponu. Qegħdin nipproponu wkoll liġi fejn inti sta jkollok living will. Jiġifieri meta inti tkun f'sessik, inti tista' tieħu deċiżjoni dwar x'tagħmel b'ħajtek jekk inti tiġi fi stadju illi ma tistax tieħu deċiżjoni għax ma tkunx f'sessik. So id-deċiżjoni tkun ħatta int xorta fuq ħajtek imma jkollok a living will, tkun għamilt predetermined decision of what you want. Right. Fil-ħsieb tiegħek u li mhux neċessarjament ħajkun rifless f'dali qed tikbu, imma inti taħseb li għandna nagħtu aċċess għall-eutanasja għal min anke mhux terminalment marit? Per eżempju min? Per eżempju. Ġifieri meta tgħid terminali, meta qed tgħid terminali, x'terminu kif qed tiddefinixxi terminali? Jidher li fil-każ ta' dali qed tipproponi intom hemm 6 months. Le, per eżempju, naf l-Olanda hemm min anke per eżempju għandu l-fibromyalgia u ddeċida li jisma' din hija wisq sofferenza għalija u jiena ddeċidejt. Mela, jiena b'mod individwali mhux bħala parti minn xi decision making body tal-gvern etc. Inħoss li hemm instances fejn din il-liġi hija wisq restrittiva. Jekk tiġi magħmula kif inhi proposta bl-eżatt. Jiġifieri s'issa għadha mhix liġi. S'issa għadu m'hemmx abbozz, s'issa kien hemm diskussjoni. Imma kien hemm white paper għad-diskussjoni, jiġifieri jekk issir il-liġi eżatti bħalma hemm imniżel f'dik il-white paper inħoss li hija wisq restrittiva. Pereżempju jiena nħoss li jekk xi ħadd ikollu disease deġenerattiva, neurodegenerative disease, naf Huntington's pereżempju, jew ALS. Kien hemm breakthrough hemm fil-Huntington's l-aħħar. Li whatever the case imma li inti Tellaħax di vera interessanti. Li inti għandek speċi b'mod deġenerattiv ma tistax tipprogressa ma tirrigressa biss u qed tarak tirrigressa b'ċertu mod. Jien inħoss li hemmhekk ukoll inti għandek id-dritt li ma titħallix sal-aħħar 6 xhur biex tieħu dik id-deċiżjoni jekk trid toħodha. So naħseb irridu fil-fema tiegħi irridu nħarsu lejhom daw l-affarijiet. Issa hemm min jgħidlek qed tara din allura hija slippery slope. You know, jiena nemmen li xi kultant noħolqu inutilment li slippery slopes. Għaliex nirrestrinġu b'mod illi nafu li m'għandniex nirrestrinġu. U allura huwa ovvju li at a given point se jkollna nwessaw. U allura dak li jkun jgħidlek qed tara bdejt minn hawn u issa qed twessa. Fil-verità missek bdejt minn hawn mill-ewwel għax da kien ovvju illi kellu jidħol. Jiġifieri jiena ma nħoss illi hija kwestjoni xi kultant ta' slippery slope, imma li tkun qed iżżomm dak illi inti temmen illi għandek tagħti biex ma taħsatx il dak li jkun daqshekk forsi bliġi miftuħa. Bir-riċerka li għamiltu intom, hemm postijiet fejn tħoss li hija wiesa l-liġi li tagħmel wisq permessibbli l-eutanasja l-firxa wiesa wisq ta' nies. Bħala pajjiżi min? Per eżempju jidher li l-Kanada tal-minuri se tgħidli. Kull sekonda waħda li ma nġibix ħażina x'di jekk naffiġa. Per eżempju, hawnhekk qed naqraw artiklu Dutch woman 29 granted euthanasia approval on grounds of mental suffering. She has chronic depression, anxiety, trauma, and an unspecified personality disorder. And she is expected to end her life soon. Speċa f'każijiet bħal daw. Inti taħseb li għandna nwessaw b'dan il-mod? Ara, rridu noqdu ftit attenti illi namlu distinzjoni bej meta xi ħadd ikun qiegħed iwaqqaf ħajtu għaliex wasal biex imut imma ma jridx ikompli jittortura ruħu
Ġifiri għandu xi ħaġa deġenerattiva, għandu xi ħaġa li qed twassal li it's a matter of mhux qed sempliċement nagħmel suicidju. Imma li jiena qed immut. Issa jekk dik il-qed immut hijiex 6 xhur jew slowly u qed immut b'xi ħaġa oħra, imma l-idea hi differenza bejn qed immut jew mhux qed immut. Jekk inti m'intix qed tmut u ħad tagħmel eutanasja, qisu ekwivalenti għal suwiċidju. Id-distinzjoni. U għalik dik hija deontoloġikament inti topponi. Iva, hemmhekk nopponi għaliex naħseb illi hemm linja li rridu noqdu attenti, illi ġifri l-ħajja għandha il-ħajja hija prezzjuża. U għandna ċertu dinjità fil-lejxien tagħna. Issa jekk ma noqdux attenti u din tkun biss soluzzjoni għal min letteralment qiegħed imut u wasal, biex il-marda tiegħu hija kifra li tibdillu kull sens ta' dinjità f'ħajtu, etc. Imma sempliċement għaddejjin minn diffikultajiet and we cannot bear them. Naħseb hemmhekk is-soċjetà għandha tagħmel sforz tremendament ikbar biex tgħin lil min għandu dawn il-problemi biex forsi nsibu soluzzjoni ħalli dik il-ħajja nippreservawha. Issa eventually kulħadd għandu id-dritt li jħoss li dak li qed ngħid mhuwiex tajjeb, imma meta inti tkun fil-żarbun tal-leġislatur jew ta' xi ħadd li qed jipproponi leġiżlazzjoni, inti trid tipprova jkollok a broader perspective. Yeah. Mhux just anything that you believe, qed trid taqta' linja u fejn taqta' linja dejjem se jkollok xi ħadd li jgħidlek stajt mort oltre, stajt għamilta qabel, stajt għamilta l-affarijiet iktar wiesa, dik dejjem ħajkollok. Imma mbagħad stalik biex tipprova tara dik il-linja fejn hu aċċettabbli b'xi moral standard. Issa jiena hemmhekk naqtaw differenza ta' qed tmut jew mhux qed tmut. Jekk mhux qed tmut imma se tikkommetti suwiċidju b'dan il-mod, se jaħlu suwiċidju. Se jaħlu eutanasja, għax imbagħad you would be doing a disservice. Lil min irid eutanasja x'jgħidu mela di it covers everything. Mela, isma biex nalqu fuq notana iktar ferħija u pozittiva, mela għamilt ħafna affarijiet inti tul ħajtek, sirt nafu kolli għandek numru ta' studi u affarijiet ta' interess mill-filosofija, l-bioetika, fil-ferra kien parti diffiċli ta' dal-podcast kien l-lim traġitti ta' ħajtek se nistudjaw. U li hemm ferat biex nibqgħu fuq il-metafora tas-siġra taħseb tiegħek ħana esploraw. Vera ħadd gost? Anki jiena. Għax kienet intervista differenti, jiena għamilt ħafna intervisti ovvjament fi karriera kemm politika u kemm mhux. Imma di kienet vera intervista differenti minn kull intervista li qatt għamilt. Kif kienet l-esperjenza? Kienet esperjenza tajba ħafna għaliex for a change xi ħadd kien interessat f'xi xpruna l-aġir li jiena ovvjament u d-deċiżjonijiet li jiena ħadd jew nieħu meta nkun qed niddeċidi fora differenti u f'affarijiet differenti li qatt ħadd ma staqsini fuq għali. Tara, John wara interess. Kemm warrajt, għadu kontrija. Il-ġejni tiegħek x'ħad tagħmel? Fejn sejra? Nifhem jiena il-biċċa xogħli di, jiena vera kif qed tgħid inti għamilt ħafna xogħlijiet f'ħafna kampi differenti. Però normalment qatt ma staqsejt għall-ebda xogħol li għamilt. Jiġifieri it came and I accepted. Bissa tpitter. Ma dik għax hobby hu. Jiġifieri jiena inħobb inpitter, inħobb insajjar. Darba fix-xahar tiġbor il-familja għatli. Most definitely. Ġifieri l-ewwel ħadd tax-xahar normalment, rarament nimmissjawha, ikollna xi affarijiet oħra. Imma normalment l-ewwel ħadd tax-xahar tiġi l-familja kollha għandi, nsajjar għal kulħadd,
Nħu pjaċir nara tfal għax aħna għandna kbar u żgħar, kollha f'daqqa. Tradizzjonijiet tal-familja, Christmases, Easters nagħmluhom flimkien. Imma mhux jiena biss nagħmilhom daw, pereżempju għandi oħti bdejna tradizzjoni sabiħa ftit snin ilu illi fit-8 ta' Diċembru nitilgħu kollha għand oħti żgħira u nagħmlu l-ħelu kollu tal-Christmas għandha dakinhar kollha flimkien, ġifieri nagħmlu l-imwejjed bit-tavluni tal-injam, etc. U kulħadd iġib l-affarijiet tiegħu u kulħadd isajjar l-affarijiet tal-miliet kollha f'daqqa. U nqattaw ġurnata sieħa nsajru il-familja kollha f'daqqa. U di nagħmluha kull sena. Sfortunatament dis-sena insertajna ma nistgħux għax jiena se nkun qiegħda għaddejja minn operazzjoni ftit qabel ara ma x'ħankunu nistgħu, imma in general nivvintawhom l-affarijiet illi nipprovaw naqdu l-familja f'daqqa. Jiena pereżempju immorru sqallija fis-sajf nipprovaw intelgħu l-familja kollha biex noqdu ġimgħa flimkien. Affarijiet li naħseb li huma sbieħ li nippreservaw. Illi jagħmlu parti minni daqskemm tagħmel parti minni l-liġi u daqskemm tagħmel parti minni any other aspect of my life, jiġifieri. U issa qed nikberu fis-senset li x'ħad tagħmel. Jiena dejjem inkun qed nagħmel xi ħaġa li biha nipprova nagħmel riforma ta' xi mod jew ieħor. Ġifieri, anke jekk mhux direttament li jiena m'għadniex involuta pereżempju fil-politika dirett jiena, imma mal-Ministeru tar-Riformi nkun qed nipprova nagħmlu pereżempju r-riforma tal-eutanasja pereżempju bħalissa. Li naħseb li hija xi ħaġa li nibqa' nagħmel, jiġifieri li nixpruna bidla jien anke meta dħalt fil-politika, l-idea tiegħi tal-politika hi li tibdel. Jiġifieri għalija l-politika dik tfisser li inti tibdel biex il-ħajja komunitarja tan-nies tkun aħjar, tħallija aħjar milli sibta. Li so dik hija xi ħaġa li anke jekk ma nkunx direttament. Ġifieri wara l-eutanasja għandek xi tiri oħrajn. Il-pajjiż x'riforma oħra għandu bżonn wara l-eutanasja? Ma ngħidlek, xi kultant dawn l-affarijiet jimbtu as you go along għax is-soċjetà tibda tħoss bżonn. Qed tifhem, tibda tħoss bżonn ta' xi ħaġa. Imma mhux neċessarjament ikunu xi riformi tipo ta' barra minn hawn, ma' affarijiet illi jista' jkun illi jolqtu. Pereżempju kont qed ngħidlek, pereżempju interessani illi nagħmel xi ħaġa xwajda f'moħħi u diġà bdejt nipprova naħseb fuqha u naħdem fuqha. Tkun naqra on the back burner għax ikolli affarijiet oħra. Imma pereżempju li nagħmlu programm għan-nies li jkunu se jiżżewġu. Li naħseb li iktejt li jiex riforma kbira m'hemm xejn. U naħseb li huwa importanti. Tkidni ħafna li jiġu nies ħaj jisseparaw u l-ewwel ħaġa tagħhom tkun xi drittijiet għandi. Meta inti drittijiet jiġu miż-żwieġ ma jiġux mis-separazzjoni, jiġifieri inti you had them all along, imma ma kontx taf x'inhuma, għas kont taf x'inhuma. Kif tiġi mara jew raġel ilhom 30 sena miż-żewġin għidli naqra xi drittijiet għandi. We should know them all before we get married, mhux after. U lil minn affarijiet li forsi għandhom x'jaqsmu ħadd ieħor inti f'ħajtek se tagħmel? Ġejjin issa nagħmel ftit snin oħra naħdem għax jiena naħdem inħobb u nieħu pjaċir. U mbagħad għandi dars għalija qed nirranġa biex inkun nista' ngħix ftit il-my years tal-pensjoni tiegħi fil-kwiet man-natura. U ma nafx nagħmel l-affarijiet li nħobbu Pitter, nikteb nixtieq nikteb. Jiġifieri hija xi ħaġa li nixtieq li nħalli warajja jiena kont co-outreach ta' ktieb u ġieli ktibt xi artikli u affarijiet hekk. Imma co-outreach ta' ktieb fuq il-relazzjoni tal-parents Maltin mal-adolescenti kien. Ma' Angela ktibtu? Iva, ma' Angela. Li kien a very, very nice experience li ktibnieh. Kien subsidized mill-President ta' Malta. U dal-istudju kien studju importanti u ħad gost nagħmlu. Naħseb illi f'25 sena bħala avukat tal-familja,
bħala avukat f'kampi differenti, b'istorja ftit background fil-politika, studju jien naf liġi, kriminoloġija, milt bioetika. Naħseb hemm affarijiet li nista' nikkontribwixxi anke bil-kitba, eventwalment, mhux neċessarjament riċerka ta'. Jinteressani anki creative writing, imma li l-assiem tal-informazzjoni kollha li jiena ġbart fajti inkun nista' ngħaddiha permezz ta' writing kreattiv. Kreattiv ġifieri storja. Novelli, novels. Hemm xi awtur li tħoss li jagħmilha Karattri. tajjeb din il-ħaġa? Nefhem, joġbuni nies differenti, nħobb minn u descriptive ħafna minn. Imma le, jiena nixtieq illi pereżempju idea tiegħi aħna soltu anke naraw film. Kif jispiċċa bil-happily ever after. Jekk naraw film ta' tnej qegħdin jinħabbu jiżżewġu, jew ikollhom ħajja flimkien, jew ikunu jiena nixtieq nibda ktieb li jibda minn fejn jispiċċaw l-istejjer l-oħrajn. Mis-suppost happily ever after. U nirrakkontaw dak li normalment fil-films ma jirrakkonta ħadd. Ġifieri jekk in-nies jispiċċaw il-film biżwieġ, normalment hemm jibda trabil. U jiena dak huwa dak li dejjem rajt. U nixtieq illi nagħti din l-esperjenza minn xi ħadd li sema ħafna. Nisma' ħafna stejjer ta' ħafna nies, ħafna problemi, ħafna atroċitajiet fi żwieġ, ħafna violenza. Illi n-nies qasbis jirrealizzaw kemm hi komuni. U di tibda minn fejn ħalli l-film. Tibda mis-suppost happily ever after. U nista' nirrakkonta b'mod li dak li jkun mhux ħajaqra tekst legali, imma jaqra novella forsi. So dik hija xi ħaġa li tinteressani. Film li jiġi f'moħħi li huwa jisu jibda minn dal-żwieġ ma jkunx feliċi żwieġ. Imma jkun hemm ħafna momenti fejn kun hemm riflessjoni ta' dak iż-żmien meta konna nażar u mmorru l-Luna Park flimkien u kellna dawn il-fantasiji kollha ta' x'nistgħu nagħmlu bħajjitna. American Beauty. Ma nafx rajtu biex dal-film. Il-kontrajtu ma' ilni, Biex kemm tajjeb il-film. Il-ħafna. Jien nħobb ħafna l-films, nħobb ħafna. Pereżempju il-kitba tinteressani. Pereżempju dejjem ngħid li kieku pereżempju kelli nieħu sehem xi ħadd li jkun qed jikkrea pereżempju skript ta' film. Qed tifhem? Fuq affarijiet li jiena nifhem fihom. I can maybe contribute in a very realistic way li ħafna drabi meta naraw fuq television nibda ngħid dawn mhux realistiku xejn. Qed tifhem jiena jinteressani dak li hu reali, dak li hu veru, dak li hu awtentiku. Li xi kultant kemm fil-kitba, kemm fil-film, etc. ma naraħħiex. Ġifieri jinteressawni daw għal żmien meta jiena nkun forsi rtirata. Jien ma nistax nimmaġinani ma nagħmel xejn, ġifieri it's very difficult biex nimmaġina li ma nagħmel xejn. Nawguralek li sibna ħin biex issir anke screenwriter ma dak l-elenko għandek hemmhekk. Issa kif inlessu nsuġġerilek żewġ films ukoll. Tiġi nifmoħi pereżempju Death of a Salesman, ma nafx għax rajtu. Death of a Salesman huwa oriġinalment beda play ta' Arthur Miller li kien naf kien miżżewweġ il-Marilyn Monroe, naf li kien joħroġ magħha insomma. Kiteb din play isma' Death of a Salesman ta' dan ir-raġel li issar tira. Ikun salesman u kun wasal lejn l-aħħar biex jirtira ma jkunx irid jirtira ma l-kumpanija ma jkunx għadu utli għax istaxxjaħ u spiex antikwat. U tara din id-diffikultà ta' xaħat li suppost qed jirtira happily ever after. U il-kriżi li jiġi fiha. Taf għalfejn għandi dan l-interess partikolari għax iddejjaqni l-fatt illi il-medja tagħti l-image skorretta ta' x'inhu żwieġ. Tagħti image distorted ħafna ta' x'jagħmel żwieġ feliċi. Tagħti image distorted ħafna ta'
kif iż-żewġ persuni actually jgħixu l-ħajja fl-imkien. Isu ma jeżistux diffikultajiet. Isu, it's wine and roses all the way. U mux biex nkun fatalista, jew biex nkun negattiva, minix persona negattiva, I'm a very positive person. Imma jiena naħseb illi jekk ikollok dawk l-expectations, which are very high expectations, ir-realtà hits you harder. U allura jekk inti tkun forsi b'xi ċertu affarijiet muri the reality of things, l-ewwel net you make better decisions. U t-tieni net, your expectations iżommhom realistic expectations. Mentri fil-verità illum il-ġurnata anki social media, per eżempju, social media. Naraw, influencers u mhux influencers, all right, kulħadd jien narhom għax inqum fil-għodu bħal ħaddieħor nkun għadni nofs niriq dan. Nara nies qed iqumu lesti bil-makeup ta' parsi qegħdin, yawning. Da xi ħadd qed jgħodilhom il-video. It's not true li tqum hekk tajjeb preparat jien aktar għani kif inqum, ġifieri xahar imħabbla u x'naf jien. Dik mhijiex a realistic view of the world. Kull ma nagħmlu qegħdin niġu misqijin bħala soċjetajiet. Is-sabiħ, dak li jidher il-ellex, dak qisu dak huwa normali imma. Allura l-expectations tagħna huma wisq kbar. L-expectations ta' raġel f'martu u ta' mara f'raġel tagħha huma wisq għoljin, mhux realistiċi, għax dawk li l-ħin kollu naraw. So I think li keeping it real u doing things to help. If anything, the way I can. Naħseb it's my... Tajt 7 sentenzjoni ikolli 700 mistoqsija, pero ħani għafaw. Ħani kontrolla nkun disciplinat ħani għafaw. Ma, Debora, grazzi tal-li għaddejt sawek. Thank you tal-istadina. U darba li miss, joltaqaw kazin s-sanaraw, insomma. Meta trid, bil-qalb kollha. Grazzi. Lejli tajjeb. Mela tlaqna.